Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Jiena m'għandix ftit Tajba? Enerġija ta' Madonna, enerġija. Jiena int ħatibda fox il-bommok. Għala, żomm ħanajdlek, jiena ili bis-sola, qed nieħu xi 700 inhaler bħalissa għax għandi naqa asthmatic attack ili għedin, ma sax nieħu nifs tajjeb. Qabel ma ġejtaw kelli nreddaw l-ommok, jiġifieri kelli l-panik. Fil-Vox Pop tar-rugby. Rajt kem dajt? Għamel ġiex mossi jek, nsej mut. U għadni ħazin, għadni ħazin sal-lum, ma fakit, memx taħmel, it's part of the game, occupational hazard daw, xie tittamel, xana xej bin sabiħ tijek. Għadek ma nastja. Għadek, kif ġurnata? Tajjeb, l-lum eċetat ostja. Eċetatala. Għanna guest, simili tijaj. Simili fim-sens. Għandam nirħa daqs Kristu u d-bot biex tajt lette. Għalikom il-lum għanna guest li ma tarajni għal-ewwel darba fuq l-Instagram, naħseb there was a bit of spark of interest, ġifiri. Għax ċert li 100% li mara l-oxxa, dika għamlita ċara kemm il-darba, ġifiri, u nasib xil bi good fun. Allora għalikom għanna il-Maria Bauer! Xtaħ tajjeb, intraw tajjeb, u għej. Tal-ostja. Vera għandak imnirek daqs l-ostja, tal-xejbin. U nuċċali għaw, ta' t-tfaħa, ta' bħajsi ma jidirx. Iwa vera, biex nattaħna. Imnalla bajtu bejke mantellaw xil-koke. Xerja maħħom, gramma daw. Kiku, għasi bissek, forsi t-missek il-borza, ta' t-tilaqa. Kiku daw bil-credit card kollox jiġbdu ħajlik. Dak għal-biraħ l-Amerika kienem komplott ta' attak terroristiku. Kienu ħajandu reenactment ta' 9/11. Men flok kienu ħajtlu ġawab neħirkom it-nejn. 1-2. Jek kien iżilli naqal ħodba ma nejġej. Tarkon nejlek neħirna l-aeroplani aerodynamic. Dikku kol, vera. Ħanajt waħda grazzi malajr. Għabel ma nibdow miegħek l-sponsors, grazzi kbira l-Xakka Grill, guys. Il-belt kif ukoll San Ġiljan, Steakhouse ta' veru, morru hemm tridu biċċa laħam tajba għandhom kull tip tikel imma speciality by far the meats. Ħafna ħjar minn Fire and Fork. Tajba. Grazzi kbira lill-online intimates ikolkom abtitna affarijiet kinky, mhux affarijiet kinky biss għandhom kollox, ta' għandhom ukoll sensual oils, ġifieri candles, kollox, ġifieri guys itlu warawhom, itlu online u taraw elbu l-show għataqkom, as in curb your enthusiasm. Gozo Creations, thank you very, very much lil Aaron. Get well soon, brother. Dana kellu miskin operation, isperat instab tajjeb dude. Għamlilna l-signage u d-dim kif ukoll fuq wara stickers xi kull tip ta' signage għandkom bżonn itlu gozocreations.com. Rising Phoenix Martial Arts Academy, id-dojo tal-mara tal-Spoon, taħbib u kif ukoll Layer Labs tal-Spoon, 3D printing guru tagħna li dejjem jinsa jagħmel il-3D print tal-guest. Kellna xi 18 l-episode ġibt -6 minnom inti dawk. Vera ħażin. Mar! Għal-elfu naqfu għana, kif għallik minn mar. Guys, terz minnkom intom subscribe fuq YouTube. Għamlu subscribe. Tajba l-ispu, vera, guys, tinsew ġamlu na subscribe, għedin fuq YouTube emmek, għafsu l-buttuna. Emmek, u għamlu il-ampina għal meta ntalaw xi ħaġa ġdida. Tkunu tafu li aħna għadinaw. Ġifieri għamlu hemm kif ukoll fuq Patreon, grazzi ħafna kulħadd, imma saħan morbu fuq mar. Tajjeb Spoon, kuntent? Isma' Spoon. Ja għandi tablet low battery. Fakki tu tablet m'hemmx tagħmelu. Professional, professional. Ma x'tellna xaġa fuq. How would you describe yourself in 3 words? In 3 words biss? Oh, yeah, 3, yeah. Najjat ħafna, loud. Najjat ħafna loud, lesta. Spoon, wadda bil-biografija. Maria Borch. Mini Maria. Ma nafux. U biex ħadd ma jkun jaf għażlet l-iktar isem komuni. Maria Borch. Hawn aktar Maria Borġijiet Malta milli hawn siġar. Milli hawn nazzjonalisti. U milli għandu skandli l-Labor. Maria twildet ximkien. Fejn? Ma nafux. Imma ċert li tabib raġel welleda. Għax din id-dinja kollox fidejn l-irġiel.
Kem tobodna ja marqa. Tobot l-irġiel aktar mill-ġesu jobot l-ilma sparkling. Jiddeja jimxi fuq. Jarrax lu saħħ. Marija mara b'saħħitha, b'valuri sodi, fej ġabret following modest fuq il-medji soċjali li tuża biex tinaj. U bekk ikkonkludejna li għandha bżonn biċċa zopp li ġellila tinaj. X'inhi frustrata l-mara. Frustrata aktar minn Kjara tistenna l-Bolt jasal. Frustrata aktar minn Ċiniż jara tal-animal welfare jiġbru l-qtates mit-toroq. Frustrata aktar minn Jamie Cardona meta jpoġġulu ċ-ċukkulata fl-iskaffa ta' fuq. Frustrata kemmi frustrata kienet kuraġġuża biżżejjed biex tiġi fuq dan il-podcast. Għax fuq kollox Marija trid u għandha bżonn lil xi ħadd jaqlala u x'kemanda. Għarek, l-ewel ħagġa ġibtu l-ritratti vera mazza, so thank you. L-axħar u specialment. Għalli jista' jkun dak ir-raġel li ġibtu fl-aħħar tit ritratti. Le, dak random. Random. Is your type what? Le, kon ħanidilkom għalli jista' jkun xi ritratti mill-li ħadtu mill-Instagram ta' dak il-libatork li Jekk tista' imxin aktar lura ħalli żgur ma nisimgħux. Ejja aktar biex il-mikrofon. Tilkom dawk ir-ritratti ta' dak ir-raġel ġibtuhom minn Instagram ritratti. Le, dak chat GPT. Għetlu create me the superior sex u talna dak ir-raġel. Kien hemm biċċa importanti l-liba ta' Dak ġoħra. il-libatork li kont noħroġ miegħu. U kemm dom toħroġ miegħu? Libatork. Roħom xhur. Għanti tal-limt mala. Ma laħiċ marret ostijat il-ranġa himnera. Ma profittax ostijat nara. Xej jitfall tal-lum, xej. Propjament lajna t-Turkija minn kelli noqgħod nħallasu bħala l-breadwinner ta' kull kważi relazzjoni li dejjem tkun il-mara, mhux billi tgħidu intkom. X'ngħidu aħna? All right, ġej bis-superior sex tara The wrong person. Le, imma żomm waħda, x'jiġifieri the breadwinner? Breadwinner x'inhu breadwinner? Il-breadwinner, il-persuna li jagħmel l-iktar xogħol li jkun hemm bżonn biex il-familja tkompli. Ħafna drabi dik tkun il-mara. Iwa le, għasek 100% naqbel jiena miegħek. Naqbel miegħek. U mela. Breadwinner ja financial, miex minn nadda fid-dar. X'għadda Minn jgħadda jek l-għat mux iktar mill-liħor. Xejbin. Għan nifqon ġibu nis-senjoranti fuq dal-podcast. L-ewwel kien għaw John Bandi jgħidna il-cocktails badduqomx. Un-bat in-nis fuq Facebook jaqblu miegħu. Google search, guys, idduqom il-cocktails. L-ewwel ħaġa titlaqlek. Jiena. U bada l-ferna tal-gvern, il-poplu jieħu l-gvern li ħaqqu, jekk għandek kan nasru basal basla ħattella. Il-liba kif Minix irrabjat. Da, s-sek, ħaqbat jaxx il-program f'sormu, asħab kemmilna. Jien qasbis votajt, minn kun. Mux għalli ketnejt. Imma. Għallan baqaj l-oħra bħal ġun. Le, mux ġun, ta' Facebook. Għet jagħmel l-arja x'bġataw. Għax mux meta l-kienaw, il-buntaħtu kienem. Kien kwieta, muta. Grazzi tal-ek xejtilna, grazzi tal-ek xejtilna, kull ċans ta' xi fondi. Inti bħalu toqgħod tixrob kull ġi sekondi wkoll għax dan magħruf bħala il-ġemel tagħna sewwa għax jaqżes l-alla jixrob, just wondering. Anka mpejjeb kemm. Anti kafè tixrob relax. Kafè nixrob, ħallina ħanieħu pjaċir bih. Għandek raġun. Inti lek biex tiġi fuq ix-show. Għax milux tħalt meta ġejna biex inkellmuk tħalna u rajna biex tipprova vera hekk ilek good friend. Mela. Tipprefina minn PJ jew. Missja jien propja ma kon vera ċitata niltaqa' ma' PJ. Vera? Illustrina. Barra. Le, vera. Tal-ostja bieħ tal-ostja minn ajru, PJ leġenda. Missa għandna xejbin. Tajjeb, għandkom iktar x'tixxib. Poġġiġi snin replacement, minix replacement. Eżatt, vera, biex qed There's no replacement. Mux replacement. Vera, mux replacement. Għax tana, nis għadhom naqbat ħer, ta' xed jgħidulna tipo minar PJ, no show. Mux kolla, ma. Le, ma nsislu. Dejjem first comment ikun fuq TikTok, no PJ, no party. Mela jgħafara. L-ewwel weekend. U għara kollox. PJ fil-live, ma jkun, ma fx Agreed, PJ xorta emmi għati ġifiri, meta nagħmlu live show, samuraj jek ti. Xorta dan ix-xerja u ċuċati u Jiena ġenwinament trid niltaqa' miegħu għax għandu dik l-istess ora ta' kalmizza li għandi jien. PJ kalm. Hekk naraħ jien. Xi drogi jattiju? Il-liba. Ħafna tipi differenti. Ilek ma tmur għandu optometrist, optician. Ija, sentejn.
To be honest. Erġa' mur. PJ, kalm, għadek kifed li ġesu satanist inti. PJ, The polar opposite. jena darba Literally rajtu the polar PJ. opposite. Jena darba l-PJ rajtu. Ommu tatu envelope. Tatu lu di out of her goodwill, tatu dal-envelope, tatu PJ, għatik dal-envelope. Qalbi. Ħareċ, marx imkien, u ma stax jisibu dal-ostra. ċempel l-ommu, miflok għalla ma tafx fej forse ħallejtu, abbat jiddej minn kull ma beda jieġi. Taf li n-ignorant, it-tiju li xdarbohra, blame jal-ommu, li un-ignorant. Eżatt. Talli biex un mar fil-karozza u sabu emme, wara 100% il-PJ, dakka missom ibidlu ADHD għal-ADPJHD. Missom ibidlu għal-frazi, għax blazzattu għod l-ossja. L-għol mistoqsija, għal-fej għandek windscreen fuq rasek. Għattejt għal-moħħi u n-nuċċali. Għannuċċali. Clearly għandha bżonnu ikbar imma. Ħanajdlek għalfejn, għax jinek ikun irqiq jibda jdejjaqni, rajt għax il-frames jisklu fajnejja, jina. Ammet li biex jaħbila kem nieħrek. Għax ma mux għal-madu fitiħdu fux kem li li mnieħri wahdu. Ek prozi, jina n-pieċin raħi ġi bullijat. Do it, you have it in you. Nħoss li jinti għedha naqak għet iż-zomna. Għafna iż-zomna. Għedha tinkwita ħabba xiex imma. Le, xej, propjament ġast edha vera nsiuza. In the good way. Le, għalalu l-ħara da ħaqqu da. Minna kan siuza. Jaw l-lum bis. Illum. Għaxaw li l-kom. Aħseb warka ku għaw PJ. Aħseb warka ku PJ kun għabbas fuq. Just biex put you into picture, jenna xi 13 minuta u għadna l-ewwel line. Vera. Imma, listen, guys, if Moni. She came on the best comedy show in Malta, so well. Comedy podcast, comedy podcast, yes, I do show, vera, I do show. Comedy podcast, vera, iġvir manti jishtort. Imma, għalunna li inti, so, ġeja minn familja pjuttost kbira. Keman, kif? Aħna, mela, missieri l-ewwel kellu mara kellu 5 tfal magħha, dik ma kienx biżejjed allura ment li toħra mammi. Qegħdin 8 ġifieri? 8 jaħwa. U kif qegħdin maqsumin? Tifla, 5 subien jien. Tifla, 5 subien, inti? U tifel ieħor, u x'hekk niġu. Ek tiġu, ġifieri inti. Nitfixkel. Għalhekk ħriġtek għax ommak ma tatekx biżejjed imħabba, għax kell hemm il-ħesel, Tmin minn nis ħafna. ħafna minn, nħobbhom kollha ta' ġifieri imma ħafna minn. Dik ommok Children's Allowance tieħu naħseb daqs Lamborghini fil-ġimgħa aħbal li bakem għandha. Ta' l-bliq. Issa daqshekk għax issa kollu over 18. Issa daqshekk x'issa kollu over 18. U mhux tal-komunità. Le ma nix komunitajiet. Ma familja nazzjonalista. Ommi missieri tant kien nazzjonalist. U dejjem kien jgħid li jien nazzjonalist tal-mewt li anke meta ġiet l-ambulanza li kienet jara net. All right. Mhux binnik. U l-mami anke fil-reklami tal-partitu hekk tidher. Hekk vera? Mela. Ħagwas bl-ambulanza ġiet bid-dawl blu. Ma dak jeqleb lena, jew blu bis. Le, blu bis tal-ambulanza. Naqtaw il-kundanna mill-ewwel, misterek ħajju mejjet. Le, mejjet, it's okay. All right, le. Najlek għax id-darba oħra wara xissijani rekordjaw, John Bandi realizza li għandu għommu mejta. Eżatt, xabel għallu fuq ommu u għedek mballa panika. Għad għost. Ismani, nifimena l-leħ fil-ommi. U kolla xommi mejta, jena mort tibta id-dar u għek. Kella Super One fuq radio u l-One fuq television miex ewlin, ġviri. Iż-żewġ naħat, ġviri. Le, mittet happy zguru. Either way, eżatt, ħadet pjaċir. Zgur. Naħa jew l-oħra. Ena l-One. Kulħaċċu di. Jena missieri. Ma zom, semmiet u l-missier, so kjerament. Konna t-tkellem fuq. Mela. Sejta kull familja nazzjonalista. Yes, it is what it is. Ma tibqetlek fuq il-pan, ma tibqetlek fuq il-mami. Konna t-tkellem fuq. Oxa, Marija. Inti id-dejjaqni li. Xiddejqek? Nis oħra id-deċidek, inti tistax titkellem fuq il-mejtin tijak. U 3 kwarti minnom, sorry. Għandu raġuni xejben. Daw 3 kwarti minnom. Le, għanajdlek. Għandu raġuni xejben. Mela, l-ewel jamlu daw, aħna jinnaħdmu l-isptaru narawhom daw, l-ewel qatt ma jiġu jaraw il-lostja familjari. Daw, qatt. U bħad kif jaslu l-axħar jumej ħajmutu, jisiru l-iktar nis uħobbuhom, kif imutu, kullħat teħabba, kullħat l-iktar nies li kienu jħobbu, kif imutu jibdaw iġildu mill-ewel fuq il-wirt,
Daw ikunu, mbagħad xinu ommi u nagħmlu tatus u mammu u daw ikunu. Ir-rispett, le, fucking ir-rispett Mbagħad fil-ħajja. il-testament ta' Hekk huwa, hekk Jiena huwa. u missieri tnej mejtin. Il-mandi lebda regret xi mi missieri rispettajthom fil-ħajja mhux tal-bullshit hawn. Niġu nżabbu. Sorry, rent over. Tajba. Spoon. Iddu naraw x'namlu program ġdid ta' jena and brother. Għax daw ħadu over. Ma ħana l-punti puntijiet, jajsek accident. Mejta sewa, u missiri mejta tal-ija. Għarif, dem, narrajt, ok. U jħalqu, meta u dejdu, ma tistax tiċċajta fuq ommok. Ma tistax tiċċajta ek fuq ommok, għala. Isma ħaj, ma nis jgħidu ħafna affarijiet bla sens. Jena fil-funeral, qed nerfa l-ostja tabut. U qed nitbista waħda ditl minn moħħi il-frazi I didn't know how much her death would weigh on me until we tried to lift the coffin. Kienet xoxna. Omma? Kienet xoxna, u d-għed qed nġorru tabut għad il-programma bissimx. I get it, it's a defense mechanism. Le, isma. Ħalqek, mux ommi. Le, jumma d-dajaqx, fil-sens. It is what it is. Mek titħossu skomdu. Għana għamlu naqran, isma, għana jidek naqrik tamel fil-familja tij, forsi ċili, il-familja tij vera kriminali, jien darba konta dal-isptar, mux binnek. Kriminali? ħafna. Biski kienu hekk? Skijek, maġor kien Armi illegali, u hekk? Mux armi illegali. Tisir u tfal, u hekk? Le, drogi, Drogi, u hekk? arsin. Il-ħaq. Mela, Sijak mux tal-petrol u tal-zabbar. Nem, s-sir kien Pietru l-ħassi ta' Baker Kara. U teħġ kem kienu semmewħ fil-comments il-kacċaturi meta għat kont nejt kontri Vera, il-mistrina, int mandik xal xie tejt, għax minn jolli dejk kullħat għandu xieġam. Xieġifiri, ma zom għada, zom, backtrack. Missirek xkien jismu Peter il-ħassi? Pietru Borġ, Pietru l-ħassi. Pietru, għalfej il-ħassi, hemm xi, għazin kien laqam tijaw? Dak il-laqam, ma jien Imma kien marruf Baker Kara, xiex? Għal-ħessil. Mux ma kienx mur birek id-djar tan Le, ma kienx birek djar. Alright, u xin jgħidu l-ek daw tal-kacċaturi, u ġar tal-kacċaturi, jgħidu, minti kont tal-lajt xie post fuq tal-kacċaturi, u Kont naqlalom il-ħara. għax marraġ bokx il-kacċa, għax inti għajm il-lover and shit, t-nassumi? Mux ġasta ġek, għax il-fat li jinti tmur tikkaċċja for sport. Eħe? Vera fucking bla sens. Toqdux dejdu li għaxalli kellu Għajjarkom zobbom zaħir? Alright. Aħe, zobbom zaħir, bil-forsi tkollok zobbok zaħir, dak il-kaċċa kollu overcompensation ikun. Overcompensation biex xossu għam tajbin, għax il-peswella tkun daqsek. Hemm iktar overcompensationing shit, tipo pal karozzi u hekk? Karozzi, meta jiksuqu karozzi kbar. Eżatt, jina ringrazzjak Ma jkunux tal-li. jafu, jsu. Vera, għadek kif xejtilna xi Ma nafx. 3,000 follower. Easy, imma worth it. Le, jiena favur li Iwa, nsejt assumini nejdilkom li biex għax jobodukom tikollhom. in-nis ħabba fija. Ma, oh. Calm your shit. Mżomminkom daqs kem joqlalkom In-nis, ħara. bekk jiġu joboduna. It's not a problem at all, hija. Pero għadna għatma għalajna il-ħaral kacċaturi, ja? Għax intelligenti bizzejed biex minn offendux li l-iktar nis armati ġo Malta. Armati iktar L-iktar nis mill-pulizija. bullies, imma. Għal daqsek għal-oxxok, 100%. Imma ħallihom jagħmlu xejn. Toffendi l-Arab jom, għasħaj kol kittir iktar nis Nara armati. pinħobbom. Eżatt. Speċjalment, u. Torok ma miex Arab. Torok ma miex Arab. Jibdaw. Jina l-lejla qabel ma. Torok mu miex Arab, zom, deħna qabżu. Torok ma miex Arab, hej. Kif il-torok ma miex Arab? Torok ma miex Arab. Le, daw tisam il-bastards tal-Europa. Nistaw nifekċek jawadi, għax nħallu n-nis jgħidu l-kumbidji bladot fuq dal-podcast. Ġej nis natariki. Torok mu miex Arab. I mean, I might be wrong, ha? Ma ċekja You naqra are spooner. definitely fucking wrong, mux you might be wrong. Le. Il-Turkija hija ma tagħmilx parti mill-Arabian Peninsula. Ħana qralkom, għandha raġun, No, Turks are not Arabs. Mela what are Umar ħudu Turks? fox kemm għandek mela No, għal-Madonni, the two ha? groups are often Ġitej li m'għandix confused. raġun. Turks come mainly from Turkey and are part of the Imma they were part of the Ottoman with Empire. origins in Central Asian. U l-Ottoman Empire ma kienx strictly Arab. Jiena jaf imparla ħafna, ma nkun nafx iż-zopp nkun qed ngħid. Tajjeb, alright. Apparti li ħriġt ma dak il-buċ ta' bar u Alright, den ma kienx Alright, jagħmel. alright. The Ottoman Empire, Sponsor. which was ruled by Turks. Tajjeb, alright. Le, Huma musulmani imma. Musulmani. Memx taħta, inti just razzan il-sinek, alright? Nagħmel iż-zopp ir-rit. U daqsek. Isma, U jekk fuq li ma kon għadin nitkelmu qabel, fuq li kon għadin nitkelmu qabel fuq il-inti kellek għandek kemm għandek xi 17 il-laħwa.
Għandek inti xi ħaġa. ħaġek. Issa din l-oppost. Edin lowest birth rate ever Malta. X'tippretendi? Għalfejn mhux jaħxu n-nies. Qed jaħxu n-nies. Nixtieq nkun naf Qed jaħxu n-nies. Għalfejn mhux qed iġibuha ġewwa. Qed iġibuha ġewwa n-nies. Għalfejn mhux qed iġibuha ġewwa meta ma tkunx fuq il-period. Għaxek bisitta. Għalfejn mhux din iġibuha ġewwa meta qiegħda ovulating. Ekk aħjar. Meta mhix fuq il-period. Ismani, u tista' ġibha ġewwa. Forsi għandha Majrina jew forsi Eżatt. għandha Jew opera IUD, yeah. Jew Jurant. implant. Jurant. Għalfej mhux qegħdin iġibuha ġewwa meta qiegħda ovulating mingħajr IUD, mingħajr implant qegħdin jippruvaw ikollhom baby. Għax il-ħajja diffiċli. Għalhekk biss. Ifimni, nimmaġina, ifimni. Appart il-fat li jellum il-ġurnata n-nisa jistaw jamlu ktar li jridu għax għanna naqriktar indipendenza, ma mxa fejn noqdu id-dar. Nrabbu tfal, nieħdu paċenzja bil-raġa, lissa nistaw morru naħdmu, għanna flus tagħna, u ma nix għax noqdu nieħdu paċenzja bikom. Agreed, imma ma tasibx li it's nice to have children jħasra. My genuine opinion, Yes. nipreferi mmut kieku jien. L-leba da' s-sekkek kint foxri tfal. Minix forxi tfal, tfal Halloween, imma jien ma rridhom Mhux għalik. xalija, alright? Li kulħadd jaħseb illi tagħmel it-tfal hija xi ħaġa willy nilli, u biex kulħadd jagħmel tfal jikbru, jew tfal jikbru. U jsiru jistgħu xejn mhux xejn. Le ħażin. Mbagħad jikbru. It's not good. Hekk jirraġunaw in-nies, hekk jirraġunaw in-nies. mbagħad Kulħadd jikbru, jagħmel tfal mbagħad jikbru u jikbru. jsiru adulti fakjati bħalek. Mhux tajjeb jew. Mux rabbihom sew. Eżatti, ma biex trabbihom sew tkollok moħħok f'postu ħafna drabi. U inti m'għandekx tkollok tema, sitwazzjon apparti dik, inti trid tkollok il-finanzi, trid tkollok ċertu riżorsi. Qed tifhimni? Inta ma tistax ġast taqbad u tagħmel it-tfal biex tkun bħal ħadd ieħor. L-ewwel net foxxommok. Tieni ġejja b'minix tajjeb. Xi ġifieri ġejri b'raġel Bni- fakjat bħali. Meċint. Max eċmur tajjeb ma' tfal. Mela Jiena xint. il-legend. Ejdilhom spoon, għamillu bib. Le, jena fakjat, jena ommi ma rabitni xek, atol, ommi rabitni super religious, ġifiri. Ankom, ta' ġifieri. Għandek il-mara tikkumpensa. Bħali, għandek il-mara tikkumpensa. Tikkumpensa, il-mara tamel kollox. Jien il-mara tikkumpensa. Jena minna il-mara, jena mjien xej, 100%. Anka jena nammetti. Mandekx ċans, mandekx fucking ċans. Imma jindek ċaċa sabiħa. Il-mara tamel it-trit ta' għatmettila xej. Għazbis ettela qalbi. Nishtiq il-lejla għan ġiddar un siplika l-lest. Għazbis darba. Tagħmilha mit-tjubija ta' qalba. Tagħmel iż-żob trid minn ejsa zett, ħlief ġifieri meta jiena jgħidilha biex talqħal qatu qotem, mbagħad toqgħod. Imma l-qija tagħmel li trid. Klif li tindaħalli. Le, Taf mhux nervi vera, kollok mhux meta ma tekwolx. Eh? Taf nervi kollok meta ma tekwolx. ċandu x'asam. Ġifieri bil-fors Bil-fors tillestilek ma- il-platta ma- li kellha xinkella mur immaġina kemm tisma' qrit u ġubijiet. jimma nqritx. X'isima l-mara? Il-mara Sandy. Propjament. Fendi qatra l-sandwich. Propjament. Immaġina kemm tiqret kif. Propjament Kirjaki. Jisimha, għax Griga. Tara? Kirjaki. Kirjaki. Propjament. Imma Prost. translates to Sandy. Prost. Kirjaki. Kollox food related, ostja. Kun jom ma Betsun, Kirjaki Betsunakis. Le. Imma taseb li għalek vera mux jamlu tfal. Appart il-fat li ħajja diffiċli u koll. ħajja diffiċli. Inti billi kamet, per esempio, nejta li jena wahdi b-tlet klib. Jiena Ma kemm laħħa, immaġina kif kull koll it-tfal, rrit noqgħod nitmalilhom ukoll. Jiena nemmen. Appart il-fat li it's not fun, ta' tiġi Not xejli. fun. Għale kollok it-tfal. Inti tuħu pieċir bil-klip inti. Ija, ma klib ħafna ħjar mit-tfal. Għax għat ma kellew murħudu ħanaqbat għaw. Tajt, jiena għandi zewġ klip, tlet tates, tortoise U tifla. u tifla. U minna għatta l-iktar ħin ma t-tifla, ma inti jew il-mara? L-annimali kolla lest naħraqhom għat-tifla. All right, proset għal-wicċek, imma minna għatta l-iktar ħin ma Il-tortoise t-tifla. diffiċli. Inti jew il-mara? Balanced, iktar il-mara, għax All jina right. nkun jataw etnejt l-reżijiet mal-spooner. Tifimni, mela l-mara Għandu xaqsam imma. Ġifri l-mara tijak tista tejt jekk. Niganti Ux l-istess diffiċli jew le?
Mux għedek li mux diffiċli, it's a fucking pain, it's a It's a hassle. big job. U għalek ma It's rridx a namilla jien big per eżempju. job. Ġin preferi It's a noqgħod big id-dar job, inġerriħ x'kien irrid. Ekta ija, Qed tifhimni? dikka saret vera U diffiċli. bit-tfal ma nkunx nista' kieku għax joqogħdu jirdu għax għandhom il-ġuħ, jew għax għandhom it-toilet, u rrid noqgħod nimsħilhom sormhom. Mbata xi ġibla fajnejhom. Mbagħad irridu ġew eżatti. Allura, mistoqsija ġenwina. Mistoqsija Ħadd ġenwina. Inti Le, twellet you it-tfal. can't, you can't. Twellet it-tfal, le? Il-prosekuzzjoni xalata ħajamlu bi. Min jaf, għax inti bdejt tajt fuq pozitiv u mux pozitiv. Għanna, min jaf, dik kif kunet wellet, waqt li kun ħierex, min jaf li bda tajdilom. Xamilt bidejk? Bissek, tisti. Vera, vera. Baby, lek tajdilom Uppu zgur. ġej, uppu para ġeja. Raħajtek muxija. Kontej, daqsek. Vera nkun nixtieq, imma ma Eżatt. nistax. Ma tistax twaqqaw bizballet. Kontradittorja, Le, għedi. smani, Aw, dikka tkun superhero tajja postja. Aw xin il-kelma spoon ta' mux superhero, anti-villain. Anti-hero. Anti-hero dikki proset. Tkun midwife, inti midwife le? Tkun midwife tmur u ma li kolom il-baby twaqqaw u Herriga u daqsek. tfaqqaw. U tamela ta' posta biex inti tejn il-familja ma jkollhomx tfal. Anti-hero. Xin semmuħ? Ismani, jekk irrid ngħin il-familji biex ma jkollhomx tfal u konna nagħmel hekk, kieku ngħinhom biex jagħmlu majrina u konna nagħmlu hekk. Majrina xini xtib ta' balena ġdida? Il-majrina hija dik il-ħaġa li tkun isa ti, li tkun fiċ-ċiċċu tal-mara Isa xiex? Ti. ti Aha. biex l-sperm tiegħek Eżatt. Imma dik l-ewwel tofilejt sibat il-kilzit, le? le, propjament le, il-majrina hi tip ta' kwejl. Għaxaħna. Eżatt. Nkunu This is an automatic abortion at night. La, dik li għandu fideja dik. Ħanejdlek fil-verità. Isa kun pala. Isa kbur tistata għal-ċawl. U just irrit ngħid by the way illi biex mara tagħmilha l-majrina it's very fucking painful. looks Biex ġifieri painful. biex intkom toqgħdu ġibuha ġewwa. Għadkom ma tafux kemm trid tgħaddi minn uġieħ mara. Mux għax tuħdu pjaċiru kol. Għaxħanoqdu nixorbu. Zom. Il-mora manda bżon tagħmel l-ebda marina biex raġel iġiba ġewwa sewwa, dik għax tritin. Hemm sorma available ukoll, ħanejdu kollox. U l-ħal forsi skont it-toma tagħha jekk joġob biex il-hello jew is-savory, ma nafx ġika fidejja. Imma m'hemm l-ebda tipo ħadd ma jqgħod iddaħħal affarijiet hemm mal-baż, xi must be on it as well. Biex weħel fil-ġil. Biex ma tinqabadx pregnant bil-offspring tiegħek. Jeżistu ukoll ma ġibix ġewwa tajba. Imma dik kull m'għandha xi 73% success rate. 73, 100%. Jekk ma ġibix ġewwa, impossibbli ġib mara tqila. Le, mux Fact check. Not true. Fact check. Fact check. Bil-prikam tista taqabad ila u koll. Bil-prikam, taf xinu prikam? Mullem bullshit għalla bil-prikam. Jena jgħidlek gidba. Nafx ni prikam, imma jena jgħidlek gidba. This is Jekk all ikollok bullshit. tifel tiħx fuq ratu għax joħroġek. This is all bullshit. Kulħadd iġiba ġewwa. Jien kelli siħbi ġab it-tifla tqila meta kellu xi 18 sewwa. Taf x'għamel il-hero. Il-ħabib tiegħek ġab it-tifla tiegħu tqila. Le, ħaġa tfajla, sorry. Għaxin iġili nafeġ bil-Malti, ġini koxxati. L-ewwel ġerri tulu, ġaba, mbagħad ma jaħxi għal-ħira għax kien lest, mhux ovvja, Alla. Defend your point, hekk ma ġabiex ġewwa. Imma dak kollu bullshit. Dak kollu bullshit. Jinsejt muċċali ma tnara xejn. Taf kemmu tqil ġib ma xaxat tqil. You know how difficult it is to get a woman pregnant. Titkun bleżat dawk it-tlet tijiem, kollox preċis. Hemm minnu iktar fertili minn ħadd ieħor. Ejja ġejjin bil. Jekk iġġibha barra, guys, isimgħu minni, ħares lejja, zoom fej, hawn spoon. Jekk ma tidux ittaqlu l-mara, ġibuha barra. Jekk ma tidux teħlu b'xi raġel bħal Max, Very simple. itfaw implant. Sibu ashtray, Implant. u ġibha ġol ashtray. 2 U minutes. diffiċli. I would agree. If you want to Għamlu do an implant. implant, do it. 2 as well. minutes. Jena mbagħad ħafna. fil-fiskatur. Implant ximxini, implant. It's an implant. Ikollok biċċa plastik fida hawnhekk. Xinu? Ara kif ħanifqalu moħħu. Jow pal ġejdi fil-sink, mux ekkin. Eża, ġejdi fil-sink jgħadġi. Ma xini l-implant, xini l-implant. San ħoslok. Le jena man miss imbarazz, please. Għamil iż-zob trid ma. Etħassa?
Dik l-implant. Bixxi. U dik kif tasal salutru ġifieri. Ma tasalx ġolutru ġaħan. Saqsejka! Għandek il-nano machines, ek ġofik, jod jotlu l-leba. Eżatt, tajmini, eżatt, ek. Jotlu l-leba. Leba kif s-sirna. Kif taħdem di? Tetnejlek il-propja Ejdilna, mela. Dik sirtida komlu l bolt. Le, dik Ejdilna. sirtidi għonek għamlu l-bolt. Dik tirħi l-hormones, all right? Il-progesteron, progesterone, Iva. U da li jgħamil il-lining tal-utru jgħamlu l-irqiq u jipreveni mill-li inti tovola. Ġifri anke tovola probabli ma jkunx hemm implantation. Allura nsa ġast liħu l-pil mal-bqija tal-pil li tibla. Le, din hija hormon inqas. U dik constant, għandek bżon tamna replacement. Kull 3 snin kif. Bidu tamna service, VRT test kull 3 snin. Eżatti. U jeżisti implantology għall-ignoranza tan-nies? Li tkun tajba, Tkun tajba ħafna kieku madonna. Din l-implant vera solda. Jena nikber ma kienx. Ġelħitni għara x-saħna rritiku. Fuqek biex ta' ma jena kieku jena istess namel. Kien istess namel. Ek Bizzobt it-tejt bija. Tajjeb, mux aħjar. Le, Possibli Għajrek mill-li nispiċċa nitwikka b'xi ġeru ta' xi Le, ġaħan. 100% imma di tweġġa biex tamela. Xillu naqra l-oppju. Isa ċippa tal-klipaw. Eżatt, jisa ċippa ta' klib. Vera, Eżatt, ek jamlu. Lejla Spooner kif jasal id-dar. Kif, ċefen Marija, jdilla fejam li tana. Inti spuna bla monta li bala ġib 6 għandek bżon tamlila. Madara, kull imkien. Jek tamel ħafna iżjed xiġri? Tista tamel 3? Jien kont saqsejta tabiba biex tamil li 2 oħra maħħa. Jiġi joxxokek minn fuq, jew jiġi vera super tin, actually. Jiena naħseb illi forsi jinqala l-utru kompletament. U joħroġ hekk. U joħroġ u taf kif ma jkun jista' jintu juża qatt kif. Għalfej preferit li la flokka jodi. Għax ma tkunx ġol paċuċċu. Imma għajadu d-dum 5 snin, le? La judiddum il-majrina d-dum 8 snin. Għajdi dik il-kurpala u li ġibna u jisissunara. Dik, il-sunnara. Aw, dik, jina vera Skonda, le tħod ma tħod. Plus l-skonda, jkollhom ħafna nisa jgħidu li jkollhom ħafna cramping u hekk. Jina vera mbati bl-intrusive thoughts sewa. Le, jina vera mbati bl-intrusive thoughts. U xed daħħal su bajk tħossa l-ispaga taħħa. Xitħas? Vera, Minn ġewa vera. tħossa. Dik kollha spaga mġew, ħalli mbagħad biex tiġi biex neħħija U tiġbidha. tkun għaddejlek Mhux minn moħħok ta' tipo kikun għamlila waħdek taf kem naqla ġorasi bħalissa. Ma madonna għalfejn għandek tagħmel. Għax di tgħaddilek minn moħħok, ma tagħmilix, imma. It's called a prank. Ma tkunx qatt ma tiġi bullshit tkun qed ċimklu tgħid ostjek nagħmel di vera tkun inappropriate bħalissa, ma jkollokx dawk il-ħsibijiet. Dawk l-intru, alright. Ma tagħmilix. Taf tkun tajba dik, abbadan nar. Tom refuse. U tibda titla Żgur ma ġewa. jkollokx fal. Palta eżaz, kur ma jkollokx fal. Palta Tom and Jerry. New method of contraception. Eżatt. Explosive Myrinas. Dil-implant, kemm Nagħtu dwar is-servi? bidu. Kemm is-servi? L-implant 3 snin, ġifri daqs il-JDS. Eżatt, xiex? Il-JDS pal majrina maddu minqas, u ħafna drabi tkun iżara l-min per eżempju ma jkollux tfal, allura ma Eżatt. daqsek skom dal-insertion. Espertos, jafu fuq il-bert. Aġenti tal-Majrina, please sponsor, aħna Ostja naċċettawhom, palmanna l-online intimates naċċettaw daw tipi u kol. Issa tali konkludejna li inti tħobb tinħexa, xinu l-body count tijak? I've lost count stomachs. Ħjar battu xrajt clicker. Klik. Bast, jaffulon, nek. Għalek jiena da. Użom ħan iċċaraw. By body count mux kemm mitulek pazjenti. Le. Kem zelqu l trabi. Jo kem zel, eżat, kem tajt field goals bijom. Xej minn daw. Xej minn daw, you lost count. Lost count. Għaddu jo. Din l-stereotype li l-ġil dejjem jibbatu biex jisibu z-zibġa. Vera jew le? De bullshit. Ija vera, on very rare occasions jena xirkom s-sibuwa, ma l-bicċa l-kbira laqqas b'mappa men. Inti mort, inti mort. Ma rġil tronoċ, ta' tronoċ nil-plural, tronoċ, ta' jepriċ, ta' kif ma tistax, bizbis Sara, jek, għamma tal-kelma sowa, dalox. Għandek vleġġa turik il-fejt it-titla. Dik wan, u tu ġas kem faqqa jdejkek. U taqbat it-tija. U lest inti? Le. ċaġa ħatoqot, għabbil minn kepa. Natoqot it-tija. ħagġoħra per eżempju, għek s-sibuwa, ma tkunux tafu ġizzob, xtaqbdu tamlu. Intkom fucking aggressivi, tagħmel? men, intkom ġast taqbdu, ma intkom
You don't know how to savor the moment u bekk taħxuħ il-moment ħafna drabi minn. There are no moments to savor. What's important is that I climax. Il-bqija ma ġara xejn. Ija imbarazz, l-importanti li neħles jiena, kif għandu jkun. Masterpiece fi. Għax jiena neħles meta rrit jiena. Kemmi fortunata il-teriyaki, the best 30 seconds of her life once a month. Dak salik biss, infatti għandha Max fil-kelma. Eżatt, dik Sandy. Qed ikompli digging more biex in-nies iktar jobodu. Eżatt, Min kollox qed tagħmel. ħana mill vera faċli xarrab mara. Vera faċli. Vera le. Għajja mux xabba pajp. U xabba pajpek ta' paħotem. Ġifiri, għajja għam tablu għagġe, pos. Għemmin hoppek, kif imni vera. Dakar għattek bil-bżieq, jow għattib. Għazziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħosslu li tal-ħajja. Rabba li jinti mort toqtol ċerba. Zom ħan kompli Tixtieq tara l-episodji qabel kulħadd? Nipreferi mara nitti għana il-għaddejja żmien. Sezzjonijiet tal-episodji esklusivi, Fil-Gallerija tal-Vatikan. WhatsApp groups privati u ħafna iktar. Mela xi żoppa għadek qed tistenna. Love you, qalbi. Abbona magħna fuq patreon.com/buy2bacon. Inti midwife. Aha. Issa, you know, I have a bone to pick with you. Midwives, ġifiri. Ħajdek ġaram. Hija kellu baby. U jiena mort biex nara dal-liba baby. U morna jiena u l-mara u kien ovvjament ħajġu ommi u missieri u ommu missier l-om. Jiena insertajt ġejt l-ewwel u tħalt jiena mal-mara. U mal-li tħalna kombinazzjoni minuta wara maximum, 1 minute 2 maximum, ġew il-ġenituri tal-om towa ta' tfajla. Issa, ovvjament ma l-ismajnek, aħna ħriġna l-barra biex jistaw jitlu huma. Allura li ma tistawx. Ma tistax tagħmel substitute, ġifieri jekk għandhom shift ta' 6 sigħat, jistaw jitlu biss żewġ min-nies, not substitution. Jiddispjaċina ħafna, Maxima, we don't make the rules. She's min iż-żob jagħmel ir-rules. Mux aħna, ma nafx iktab is-CEO tal-isptar. To be honest, taf kemm għandi affarijiet ċingerga kieku. It's fucking ridiculous imma. Fl-istess kien jekk jidħol kontingent studenti u rajt Eżatt, mhux problema, studenti jiġi jaraw kollha dika. Ħanejdu. Illum għandna pazjent 347 oxxa daqs l-ostja, ġifieri dak all right, mhux problema. Propjament dak mhux studenti jkunu, dak kunu l-ferm. Whatever. Xiex? Il-ferm, it-tobba. It-tobba, yes. Il-team ta' tobba. Studenti. Ma dak meta jkun hemm it-tobba jistudjaw, qed jippratikaw hekk, ma jidħlux kontingent jaraw x'inhu jiġri. Jiena daħlu meta kont Contingent, Kontingent. Mhux bil-liba bil-coach kollox. United Nations, jew contingent. Vera kienu jiġi. Imma I just want to do it. Bro, tellawa għandkom suggestion boxim. Jo suggestion uterus xi ħaġa ma għandkom xejn. Ismani, għaw. Ħlift li ritnajda din. Għaw, Marija saqbel miegħi, deħlift li ritnajda. Il-problema tal-isptar jeni li għana laq 30 sena ners. Il-problema tal-isptar hija li minn sena għal sena u da memx gvernijiet u ċikku Ministru Peppi. Jibqaw ma jibqaw appuntament. Dakax kan fazer ta' dak, dakax tabib ta' dak, u dejjem nies inkompetenti imexxu dan il-liba sptar. Agreed. 30 sena dik hija l-problema. Sorry, jekk tidottu li transfer. Mux ħadduk transfer, hija xħat mem li għamel xoltana. ħat madu jidħol nurses u midwives, ħat madu jidħol. Mario, meta l-birthday tijak? Xar qabel milit, dak il-ġiener daħulek. Thank you. Oġobni, brother. Oġobni ħafna. Għala zobbu da' smija l-Mario. Proset. Mandu raġun ħafna. I'm sure of it, yes. Jina. Inta fem? U taf xini, ma nafx xħat qabel miej, l-iktar nies li, per eżempju, l-iktar nis li meċċu l-isptar li u għadju li l-isptar jiddependi fuq ma nurses u l-midwives. La għatmamlu xej għarajdu, l-azzanin. Le, l-iktar nis li jaħdmu fl-isptar, il-backbone tal-isptar u ma nurses. Le, muxek, le, sibtek management tattajdi minn jilħa. Umbat, meta jkun ħajkusir xi regola ġdida jew whatever, l-inqas nis li jiġu konsultati u ma nurses. Bla dubju. Vera bla sens. Le, zejda, oxxati. Imma biex nejdu kollox.
Jiena, għara kemm minna najdu l-nis, whatever, jiena, aħna vera ma namnux hekk, we're not that fucking, maħnix orangutans, din eżagġerawa biex nġelu li la tanqati daj u tinħaraq sowa. It's called messing around with It's people. called humor. Gaslighting, dik il-kelma. Humor. Jiena l-iktar ħaġa impressionanti li qatt rajt huwa meta u l-iktar ħaġa b'saħħitha huwa li rajt meta l-mara weldet it-tifla. It's amazing. It's fucking incredible. It's insane, ġifieri. Vera, vera, vera insane. Meta ikun hemm mara ludija, jekk toħroġ 5 euro joħroġ iktar malajr baby. Għal-grazzja tal-la ma jkollniex ħafna lut. Ma taħdimx? Aj, ma jkollniex ħafna lut, ġiviri ma stax nejt. Le, Kien hemm xi- koppja sa fejna fien, imma ma konċet nimsibha, Għala ġiviri ma l-grazzja stax tal-la. nejt. La, grazzja tal-la. Let's go. Mux dawk il-balut. Il-libba, il-libba kif ħarġet ta' di. Isma, aħna very viva l-Palestina fox l-Izrael. Agree. M'għandix dubju, We agree. M'għandix dubju. Fuq dak il-naħat ġifiri, 100%. U ġili kellek ġifiri, naħseb ġili kellek pazjenti African American suet Mela. ġifiri. Dakka xidden del fried chicken. Bananas. Ma nistawx nejdu dawn l-affarijiet! Dik zejda! Dik zejda! Ma nistawx ta! Spoon! U tidej bil-Madonna rajt, dik mussejda. Aħjar! Aħjar! Isma, għalli korrajt Marija. Le, xorrajt għalija, ma tistax taħħija di, taf ġi. Ħallija di il-patriarki, ħallija mara tażeli. Bax eżagġerazzjoni. Għad ġara xaħġa heavy fil-tipo jennaf, serious now, għad kienem xie xie kopja bajda u ħarġet baby sweat. Għad ġara xie storja ek, fan. Mela, l-ewwel ħaġa, il-baby sujet ħafna drabi joħorġu pink, il-melatonin, il-melanin, dak wara ftit joħroġ. Skin pigmentation. Eżatt, ikunu jidru ġifieri taf kif ikunu aktar skuri minn babies bojot, Agree. imma ma jkunux suwet. L-Indjani kif joħorġu? L-Indjani u korru għazar u aktar ċar? Le, nok. Ek, ma jfassu għetek, naqra brownish. Just flok placenta fluid ikollhom il-tikka masala jirreċ. U l-Arab kif joħorġu bil-mus fidejhom? Bil-Kuran. Xieġifiri vera. Joħroċ riħajk, jkollu riħa ta' karju bil-fors. Għodin, vera. Għax you are what you eat, tu. You are what you eat. Vera. Jiena, meta nibda nikol l-Indjan, I start profusely sweating curry. Vera, nkollu riħa ta' Isma, li karju. per eżempju, Drive għatma smajtu għalli per eżempju meta mara tikol il-pineapples, il-paċċu taħħa jkollu tom aħjar. Bl-irġiel nafajjen. U li ġilu kwaliba vera. Kiku tara xort stana vera segwina. Għaddu kif ħareċ xort jumejn ilu. Jiena, eżattek. Jiena infatti li batija għanda toma ta' barbecue ribs jaqsa mostja. Vera tajja b'hikri smoke tal-Kristo. Tal-kolesterol. Għallu naw kol, l-aktar pazjenti li tuħu pjaċiri, refugjati u drugis, il-drugati. L-iktar nis li kollum bżon imħabba. Very true, agreedu. Jafu batlu l-kom il-gas. Imma, you have an affinity to, so you just like to help in need. Ejwa, u għalfej li bħal speċi. Plus, it's a job it needs to be done. Bħal speċi, taf kif dragjata jew le, mara, xort għanda bżon. Mux hobbu xoħlok? ħafna ħobbu xoħli. Jena ma nasib li it's something that has to be done. Jena nasib li it's something li you have to do. It's part of your job. Jena gradwat radiography. Vera, għaskonna. Għatma fast push għamel xej xeċekwe. Gradwat u l-għada maħdimx. Għat maħdimt jena. Imma l-iktar raġuni għala maħdimx huwa għax jena fl-opinjoni tiegħi naħseb 80% ta' xogħol li jintom kollha miskom tagħmlu il-healthcare professionals huwa li you make the patient feel at ease. Għalek bis-semmur il-xogħol U għalek jena nħobb il-daħħa, men. U kulħadd jitratta l-pazjent ta' fucking numru u ma fl-aħħar. Dak tajdu inti, ma mhux vera. Għal-inqas l-esperjenza li Jiena kellina. l-uniku ħaġa li għadni immur naħdem ta' ners huwa il-pazjent biss.
Eżatt, that's the Nothing only more, reason. nothing less. Pero ikollkom pazjenti li għansi tiltaqgħu magħhom tgħid issija. Ikollok, mela ma Da ma jkollokx. rridx nagħmlu. Le, jkollok Ġifieri. titħabbat Le, jkollok pazjenti jekk tgħid. Ikun hemm pazjenti demel Ejja, 100%. Inti, l-ewwel ħaġa jiena ħanejlek ngħid għalija pereżempju dejjem rari, ma qas nista' niftakar drabi li mort ħażin ma xi koppja jew hekk. Kienu loot probabli l-aħħar darba. Tu befer il-loot impressjonanti kif iwerdu. Kif weldu? Bla loppju, bla gas. Dak joħroġ ibniħrom l-ewwel, bla lopju bla gas. Bid-delay għada. Bid-delay, vera bid-delay ħatta. Vera bid-delay ħatta. Tomaċċo. Inti tħobbu xogħolok? Iva ħafna. Imminti xi tkun pornstar ukoll. Mhux nixtieq inkun porn star, ħan nispjegalkom din. Il-porn stars jagħmlu l-ewwel ħaġa mhux kollha għax mhux kollha għandhom suċċess, imma they are sex workers, okay? Jaħdmu daqs ħaddieħor bħal ħaddieħor u jekk għandhom l-opportunità li jagħmlu ħafna iktar flus binqas xogħol. Yes, Sewwa fucking jagħmlu minn. Jiena hekk tħall fil-betting għax I had much more money for much less Inti time, fem- not nara l-futbol flok nara nis jibku għalla ġifieri. Ħanejdlek, jiena nħobbu xogħli ħafna. Imma niddejjaq meta jqogħdu jbellaw li dik il-ħaġa ta' job satisfaction u suppost nikkuntenta bija meta ma nkunux staffed biżejjed, jien naf meta ma jkollniex biżejjed riżorsi. Just be happy. Kif ħan ikkuntenta biżob ta' job satisfaction hemm? Meta jien m'għandix biex nieħu ħsieb il-pazjenti. Exactly. Jew tifhemni? għawlek il-karta tal-paga. Jew faqawlek il-karta Mhux tal-paga, hekk, igridu. jew sija tajminlu ma jtuwilekx. Waħna ġejna therapy session bomba. Vero. Ġejna tajjeb. Qed tifhem għalfejn tajjeb fit-terapi. Nieħu pjaċir, Qed tifhem għalfejn tajjeb Jiena fit-terapi. mmur therapy, alright, well. Proset, sewwa Sorry li tagħmel. terapist ta' kull darba li ninsaw ma neġix. Vera ninsa. Pero le nemmen li at the very least kulħadd għandu jmur therapy tal-qas darba kull 6 xhur. Bħad dentist. Vera, check-up. Iwa, hej. Għandu 100% raġun, terapi bħal meta tagħmel exercise għal moħħok. Jiena therapy tiegħi nsawt il-mara. Isma' Mario, għandna li xkun ieħor play. Tajt għamil show OnlyFans. Let's say. Mhux nitħaj. As in, you don't shut it off. You don't. I don't shun it off, imma kieku ma naħsibx li mmur tajjeb, u ħanejlek għalfejn, għax titqgħod titkellem mal-irġiel tgħidlhom wow, u tqgħod tippretendi li you're into Tista' tagħmel them. ta' saqajk ta' tisbieħ Inti kemm Jiena konsidrajta darba. close up toxxok. Divini. Ta' kemm zombies. Jiena konsidrajta darba li Ix. meta konsidrajt li mqaxxar saqajja nagħmel pedicure nimmarki kelli nnifsi bħala mara tvedita size 47 toqgħod tirfes l-affarijiet. Intanix, size 47 tużaħħu. Teċ kemili nejdil għal-marajna, jena għamlu xaħġa b'saqajna. Mara għanda sajja vera zbiħ. Il-ħaġa li daw l-affarijiet it's not that easy, mhux billi ngħidu. Taf kif l ħaġa li tkollok ċertu following, you have to promote your work. Għax mhux billi tista' tagħmel l-isbaħ video l-iktar wieħed irotik. L-istess ħaġa qed nagħmlu hawn. Imma tittoħroġ unique selling points, tipo toqgħod tafaslek il-bajt bil-takuna per eżempju. Jew is-sawt. Issa aħna ħarġna b'naq unique selling points għalik. Meta ħakollok tiftaħ l-OnlyFans tiegħek. Għajli, Friġna b'sex positions ġodda. għajli. Dawna qatt ma sar qabel, vera tajbin. Ejja naraw. U dawna nerġati tagħhom spoon. Legend. Irrid Mela, nagħmel L-ewwel waħda, yes, l-ewwel waħda tagħna hija cat style. Flok doggy style so. U hekk bażikament tkun qed tinjora ir-raġel u tintefa' tilaq oxxok. Dan huwa cat style. So, tintefa' raġel u tabad tilaq oxxok. Mela, dil-position hija tajba. Il-mikrofon poġġih mal-art bil-lest. Cat style bil-hello kitty ma il-ġem post ja nice touch. Mela, din il-position hija tajba ħafna pereżempju għal meta Edha- ir-raġel ma jkunx jafx iż-zoppet jagħmel. Cat style. Eżatt, tgħidlu fakku fuq bil-qiegħda ħan il-lesti waħdi. Taħdem ġifieri, think it will Jiena work. naħseb li it's fabulous, imma tkun vera flexible. Ma kieku turieħx suppost jagħmel mhux aħjar. Kieku turieħu kieku jaf jisma, kieku iwa, ma ħafna drabi dik il-problema li ma tisimgħux men. Le, aħna ma smawx rabbix. Il-baby bird. Iġiba ġoħal ek tobżoq il-lura ftijaw. Hemm min ħobbhom daw l-affarijiet, hemm min ħobbhom, okej? Hemm min ħobbhom. Market. Minn hobbom, żgur. Di tamela kif Hemm kellek? ħafna tip ta' fetishes. Tamela? Kuku kellek? Għarfajle. Naqbejbek, le naqbejb, quid pro quo, ek, le? Ejja, Tamela, ta' so this is a good one as well. Bomba, sejn tajab. 8 on 10. Il-ħamima. Għawek fej, bazikament, il-mat inta falek fil-bitħa. Il-raġa juqot fuq il-bejt u ġas juqot jaħra fuq sidira. Il-ħamima di.
Ismani, U mux koll- ħaġa li ħanamel jiena, imma Xiex taħħa jew jahraw fuqek. it-tnejn li huma. Ma tixtiex taħraf fuq xi ħadd. Le. Il-liba Imma kemm nixtieq minn naħraf dak fuq xi ħadd. l-oli ostja ta' darba. Spoon, sa naħra fuqek xi ħaġa. Vera nixtieq naħra fuq xi ħadd. Jekk qed ngħidilkom jiena, jekk xi ħadd lest taħallas il-flus biex jaqla qallu fuq sidru, għajdu lest nbidel id-diet plan għalik. Għajdli niġi naħralek fuq sidrek. Anytime, anywhere. Kieku. Xkieku mus konċi jridu jekk jixtiquħna inqas impactful. Kemm nieħu naqa noodles naħseb, noodles, għax jien ma tantx jabba mi soy sauce. Ġifieri dak tasab hekk jiġi. Jekk imbagħad kun tixtiequ hekk nice hekk bid-daqqa tieħu d-daqqa ġo sidrek hekk. Shabouts, ballouts, Rona għagġin. ballouts, għaġin whole meal. Importanti li whole meal. Kornu bil-għaw sħiħ. Imma kornek jridu texture. U l-kulur. U l-kulur. Le, l-kulur ma sibx li għad ma tantx, maħx. Le, l-korn kiku jibqa sħiħa, l-ura jisfar. Korni b'tajja, bezzat, idur Stennejt, għadu il-conversation qabel ġejta. Stanejġi ħagġa Possibly, yes. bħala. Ostja. Ma ħammi ma taħdi? ħami ma taddi. Taddu Taddi għax ukoll. hemm min uħob daw l-affarijiet, hemm there are different fetishes, Per eżempju daw l-affarijiet minna li jgħidulu scat play. Skat, bezzat, Eżatt. proset, skat. Zomma, zomma. Le, għandha raġun, Għanda skat. raġun. Memżon fit-tex, it is skat, 100%. Emminni. Sorry. Dixi driver. Dixi driver. Tifqaxħa minn wara u tgħid li mhux tortijak. Dar ritrat mux bnejket najdlek. Kull meta bdejt nipruva namlu, maqlub bedajt jom li ostel, mara bedajt li wara ostel. Anka ChatGPT ma jħallikx, ħallix biex irnexxilini fil-fat wara kelli nitfaxħa, ma ħallinix nitfaxħa fil-karozza ta' qoddim. La. Bil-vendikazzjoni, The ostel. patriarchy. Kemm qed javvanza lejha. ChatGPT on the patriarchy. Għattifem? Iwa, imma it's based on reality. Le? X'taħseb? Inħallu għaddi xi driver pala sexual position? It's not very sexy. Le, maġ bitekx. It doesn't pass. Li Zero. miss, the Walt driver. Għawek bazzikament ġast ma tinħasilx għal-ġimatej u flok loop tuża tika masala. I mean... Għadna kif tlifna sponsor mawx. Dik kif inta fatek, spoon, u dik jit wahda għanda, astja. Mario, Mario, dik xoħlu. Diffiċ li kienet di, għax dik biex nexxilin nizzila baxxira sekk. Tajba, proset. Di tamela, the Walt driver? Għan jien naħseb illi kiku tikka masala jkun spicy u jqot jaħraq nwis, imma nifem l-appeal għal minn ikun irrit dana. Ġviri, Eżatt, you let it. passabli. Oh, Għetifem, imma I wouldn't do it. You wouldn't. In 96. Tajja tisa moħta u torqdu mid-ġildin. Di brava, di actually tajba għeda. 96, not 69. Kiku jduru naqra lej xurxin, femmini. Jak mid-ġildin. Mid-ġildin, no, 96, ta' kull puntu, ma ras Allura fejn il-punt ta' seks? Għafissek kif Għaxa ħajkun jgħat tisa moħta. Dana USP, dan il-unique selling point. Għada Da tal-għalija. speċjali. Doċa speċjali. Inta ma duħux għalik u kajtu tisa moħtok. Li wada, mizbata l-oħra li jem. Uħti propja. Steph. Propjament jek jgħidu li jisem uħti propja tkun vera simpli, uħti Marisa jifem. Marisa. Marisa, Marija, Mar. Alright, li miss taħseb toġbok zguri jena, sowa. Di Netanyahu. Tifqal ġirin kolla bitfalb kollox. Taħseb, tajba? Bax rebu samel il-stijal beni. Intu ilom? Di Netanyahu. Intu ilom. Tajba, tajba. Il-kinder. Is-siba riqda titfall bajt falqa u tajat sorpresa! Jien kieku ta' ġobni. Elle, ma Jien tajba. kieku ta' ġobni, midnight snack. So taħdi di. Tad, 10 on 10. Ostja li miss il-figolla. Iġġiba fuq witċa twaddab naqa sprinkles u tpoġġi l-bajt fuq imneħira. Tajba, Very le? creative. 10 on 10, oġbitni. Baxi sprinkles dawk, dak għatifga Vera, fijom, madonna. Tajbi, tajba. You know, proportionate mal-bajt. Agreed, proset, tajba. L-axar wahda, L-Alfred Sant. Taqbada minn xar s-kem jiġi fidejk. badak fil-liba, man. Dak Le. Le.
Dak Alfred Sant. Nejlu ma prezzant. Nelu Alfred Sant. Ma nafx jina l-wajt naħħa tixbaħ il-ċeħat. Alfred Sant. Ma nafx ma tfakkarni. Alfred Sant. Kif in ir-relazzjoni tiegħek mal-irġiel? X'ġifier fis-sens ħbieb u hekk. Għandi xi idea x'żob, just whatever, with men. Jiena nħobbhom ħafna l-irġiel, ħafna nies jasbilna b'għodhom, jiena nħobbhom ħafna l-irġiel. men. U ta' tixlemħa differenti, Iwa, ma ħobbhom ħafna l-irġiel, men. Sabek għallu li biex nsaqsuk, x'inhu marġiel kapaċi? Irġiel kapaċi. Flima sens, ħanejlek, ħafna tipi ta' kapaċitajiet. Għal, esibu, zibġa waħda minnom, apparently. Waħda minnom li kun jistaw Fis-sens. ġelu l-mara ġiba. Fis-sens, Raġel- għadek kif xtrajt washing machine. Għamlulek delivery fil-komunu ħallulek isfel. Min ħajjejnek jerfa il-washing machine? Ista jgħin minn irrit, ma fil-sens jekk kunem. Min ħataħseb l-ewwel wieħed persuna biex jiġi jgħinek jerfa il-washing machine? Inkun qed nittama li jkun raġel, għax raġel ħafna drabi jkun b'saħħtu, ma fil-verità probabbli tkun mara. Li min jedda Għandek bżonn tkaħħal il-faċata tad-dar. probabbli nistaqsi xi raġel. Għax ħafna drabi li ġieli kun jafu f'daw l-affarijiet. L-imrazza. Xaħat li kapaċi tkellem il-Malti. Għandek bżonn titfa' xi ħaġa ġo tazza ta' xi ħadd, xi droga. Min ħatajt? Dik nomilla jien. L-lebħa l-unika ħaġa li l-unika waħda li kellek tgħid raġel. U għawek qed innaqbdu fuq l-irġiel u inti għamilta dik nemmelin. Xu għaddabt ġo drink stan-nies. Fil-verità xej, maħlif alkohol meta kont bartender, ma kieku namilla. Kont bartender inti? Mela. Kont id-dom il-cocktail. Zaqta taħħa bizzab ta' cocktail fox xieġifiri kieku tamila. Fis-sens, taf kieku ma qabbat il-ħadd min jagħmilha u ġast nagħmilha jien. Ġast għabat. Kemm titerf biex Kieku tagħmilha? xtaqt kun divjin tiġifiri. Eżatti. Kont taqbad Kieku u kont tamela. malicious, eżatti. Kieku kellek malicious intent kont Eżatti. t-dabwenti. Fair enough, agreed. Idejek il-mansplaining. Dejjaqna ħafna l-mansplaining. X'iżoppu mansplaining? Tista' tgħinni. Bħal meta inti bdejt tgħidli x'inhu l-patriarchal framework jew x'mhux il-patriarchal framework, meta inti ma intix espert fuq u imma jien esperta fuq u għax jien maraw jien imbatija. Le, mansplaining huwa meta raġel jispjega lek ħaġa vera ovvja. Bħal kif Jaħseb li tagħmel ħabba li issa, inti u- mara ostja, fasta l-mara. Xiri, women's planning, jew dak just bitching jiġi. Aħna ġast jiena ngħid għalija pereżempju nagħlaq ħalqi u noqgħod ngħidlek u ħallik taħseb li trid imbagħad nagħmel fattija. Ma għax trid tgħidilha dik, imma jien hekk nagħmel. Kum mara kollek. Imma ma dan ngħidina mansplaining mhux just kemm tgħid. You just talking, le, da jidem ċaġi. Għalfejn. Imintkom ħafna drabi. Għalfejn Dik toħorġu daw id-differenza. il-liba stigmas, mansplaining. Mhux stigma, it's the U truth. gender pay, u Mhux stigma, it's the truth. It's the truth. Alright, issa jekk inti imdorri bin-nisa jalqu ħalqhom meta toqgħod tispjega affarijiet li ma tifhimx fihom. Le, xandu xaqsam. Dil-ħaġa li dejjem hekk kosti jiena tippruvaw tikkrejaw id-division ostja. Le maħniex nippruvaw nikrew id-division. Memx mansplaining, just raġel qed jgħid xi ħaġa. Kien tarfejt jew daqshekk għalik għall-kelma ma. Għax ma teżistix. Teżisti. Memx, ħaġa ma teżistix mansplaining, dak hemm raġel ignorant. U hemm raġel mhux ignorant. Raġel ignorant qed jipprova jispjegalek xi ħaġa. Li ma jifhimx fija. Li ma jafhimx fija. Pal meta dabba jispjega minn għalih il-breastfeeding. U l-raġel bravu, ieħor. u l-raġel bravu jispjega l fuq ħaġa li għandha xi jifhem fija żewwa. Tajba? Issa, hemm nisa ignoranti iva jew le. Użgur li hemm. Jippruvaw jispjegaw l-affarijiet l-irġiel fli ma jifmux. Ħafna drabi dik jagħmlu għal nisa oħra x'intom l-irġiel qatt ma tuna ċans nitkellmu. Imma ma jistax ikun dejjem kollox kontra għal kollox, mhix żejda jew. Żejda. Ħadd laħaq mi. Le, tillaħħaq miegħek easily, għax you're just proving the point even more and more. U inti qed tagħmel palissa rage baiting. Li inti għad vera champion fiha. Ħafna tħobb ġifieri. Tagħmel ħafna rage baiting. Għalluna li inti tkun mixja fit-triq. Ma tara raġel ma tersaqlux. Użgur li le. Kif jersaqu. Jekk tinserta li charge l-intik. Tafx daqqa ta' shoulder charge intik 130 kilo ġeja dritta lik. Jekk ma nersqux jiena u inti min tossib ħajirbaħ. Jien għandi l-spalla tal-ħadid. Il-ħadit jitawel. Il-ħadit jitawel wara 130 kilo. Għala Ma zobbi toqgħod hemm vera? tista' animal art laqwa li ma nkunx ersaqtlek.
Xej, zero, m'hemmx ċans. Għala bibżobbi. Ismani, x-xalliħor kont 130, ta' issa naħseb wasaltu 145. Jista' jkun. U isma, li ma toqgħodx tidħol Johnny's biex tisfidaħħom mhijiex għax tkun ma jew raġel, ta' jgħidu la manjieri. Le, ma fejn dejjem il-mara trid tersa. Ma jien nersa! Jena dejjem nilsaq għal-mara actually. Jien chivalrous. Kulħadd jista' jkun il-bib. Ġifri li ħatersa. Ġifri li ħatersa. Naħseb nilsaq għalek. Jena nilsaq kulħadd imma to be fair. Imma once again, manosphere, zobbi, whatever ġifiri. Inti ma jkollux għalfej, joqtum nieħrek qabel. Taf x'inhi l-ikbar rage baiting? Noqtok bimnieħ. Ħanajdlek. Mux billi tkun 130 kilo kamen. L-ikbar rage bait li qatt tista' tagħmlu raġel inti huwa li tipprova tipparkja l-karozza. Jien vera ma tantx naf nipparkja. Inti biss. Tlet kwarti tan-nisa. Inti biss. Jien vera ma tantx naf nipparkja. Jien il-motor naf insuq. Il-motor. Dak id-dorriga nsuq. Il-karozza nżomm. Jien għallu li tieħu kantuni li xkanata malla. Iwa ta'. Tajjeb, qod tifraħ. Issa xi darba tifqonqok jew klefik il-oħra jew x'kellek tifqok. U qod tifraħ ta'. Bad mhux erġu erba' ġimgħat sik. Tajba. Inta mid-rage baiting il-kaċċaturi żgur. Daka ħessil ostja. X'kien qala daka kif? Insomma. Dak kontrajt video ta' dak il-kaċċatur ta' Udex li kienet jirfes fuq dak l-asfu li kien protett. That was heavy, that was fucking Inti fimni u rit. Yeah, you had to vent. You had to side for the... Ma rajtux jien dal-video. Ma rajtux vera? Sat fuqawh. X-video erġajd li Tal-kacċaturi għawdex, meta kienu din jirfsu fuq il-safar protetti, whatever. Tal-heat, it was like sort of a heat video ngħidli jena. Għabdu jġildu mal-polizija jew minn kien hemm. Ma xiex rifsu biex jaħbih. Le, biex għax taka kien ovvjament bitrab he was, xin il-kelmaw, bin-nassa. Bitrabok? Mux trabok, għaw. Li jamlu l-net mal-art. Trabok. Le, trabok is a gaġġa. Dana nassa kienet jonsol. Trabok. Le, trabok huwa gaġġa tal-Peter Rossi. Dik gabbietta. Le, taħseb fil-kelma nasba. Wow, ġej. Le, trabok huwa gaġġa fej ikollok il-bib miftuħ. Umbat jiġi il-Peter Ross jitħol ġewba u jena Irid kollok Peter Ross ieħor. Ikollok Peter Ross ieħor. Peter Ross ġo trabok u jitħol għax X'ma noffendihom x'box kemm għandhom. Le, bixit. Għalfej bler jawlu wiċċu. Għalfej bler jawlu wiċċu. Heavy shit too, Trapper. This shit is a... Guys, ħudu pjaċir, ma this shit is not fun. Zejda. Toxic masculinity. Zejda. Imma mandu xaqsam li għax. Ismani, mux kolla il-kacċaturi mux kolla. Le, kolla ek, this shit is not good. 95% nis diċenti u jgħamlu ġenwinament uħobbu la safa. And they love them. U l-problema li daw il-ħamsa bħal kull oġġetti ħor jiġu amplified. Agreed. Ma le, this shit don't do it. U dana kien askur protetti jerġa ġifiri, le? Jipjaċirħas. Le, għandix idea. Ma naħsibx li ħobbu la safar, ta' kieku tħobb la safar, kieku tħallihom. Le, ma differenza. Ownership. Ent il-klip tħallihom jiġru barra tiegħek ma tħobbhomx il-klip? Il-klip tiegħek ħallihom jagħmlu li jridu, qed jagħmlu li jridu bija, rajt għadek ma tafx tista' saqsil minn trid. Anka tiegħek. Għax li jridu jagħmlu bija. Tiegħek melux deħal id-dar jatkoll ma dax jien mixwol nitqgħu nidħlu wkoll għall-scripting inkoddi fil-karozza. Deħal id-dar niftaħ il-bib l-ewwel pass li nagħmel ħarja qasma duma. X'isimhom il-klip Marija? X'isimhom il-klip għax importanti, m'għandekx Max. Ivy, Riley u Blue. Le, memx Max, ostja. Konna naħlef li hemm Max. Blue mexxierek, jien qatt ma ntihom ismijiet il-klip tiegħi, dejjem blisem jiġu. Skont ġiġi minn Sanctuary ġifieri. Eżatti. Bella, tajjeb, Daqsek. 100%. Social media tu pjaċir tagħmlu? Iva ta' ma it's social media, it's for fun. For fun. Jgħinek tabbi? I mean, u biex niltaqma xaħat, fafna drabi mux ħanqot noħroġ mid-dar, mdana. Le, fis-sens li the fact that you're on social media u qed prova tkabbar following, mhux qed tagħmlu għall-baż, le da? Le, għall-baż, for pure fun, for the roles biex nitħaq, ma jkolli imma iktar ma jaraw nies, iktar ma jikber, iktar tu pjaċir. Le, fis-sens mhux ħadhom bullshit jax.
Jien iktar kemm jien l-aqwa Oh, ndaħħaq in-nies. Eżatt, tipprova Iktar kemm ndaħħaq in-nies iktar nieħu pjaċir. Imma fil-verità jiena nħobb ħafna il-private life tiegħi u ħafna nies taf kif. Ma rata għenietek li tabbi ħaġi ħadd għalek ħaħalol u nistgħu ma tbuġu ħalqek u hekk ma ġarx. Ġaraw xi affarijiet. Għad irċevejt messaġġi creepy dat tip pereżempju. Messaġġi creepy kemm il-darba. Hekk vera, għadu jibatulek xi love messages u dawn l-affarijiet. U ritratti u affarijiet. Bad jibatulek ir-ritratti hekk eżin qed nassumi mhux tal-iskrivanija. La, għaxej. Mhux Jibatulek. tal-iskrivanija, ta' body parts. Body parts, il-minkep u hekk. Minkep. Għawe, jabdu jibatulek hekk tipo fucking heavy, ostja. Għad kien hemm wieħed għat ostja, all right, naħseb nitħajjar. I mean, ħanejlek, ma noqgħodx nara jekk nitħajjar xew le, ma la jibatuhom. La jibatuhom bat noqgħod niflihom, nara kif inhu, nara jiena fil-vini kif ikunu, nara jekk ikollux curve, nara jkunx circumcised. Tara kollox kif inhu. Nipprova naqta s-size tiegħu. Għaxi toqt Banana for reference. Eżatt biex jara size. Insaqsihom jiena l-banana for reference. Tgħidilhom dibat li banana for reference, How big is it? Ostja. La jridu jixxerjaw, might as well. Kif kiena ma sharpner nikkomparaħulek. Anyways. Għatkem fadma. Isma, in-nis, sorry. Gobli. In-nis jarfuk mis social media. Ejma men, anka l-isptarġi. Vera? Aħna fatti morna l-belt, isqasajna nis. Bis-serja da? Jek jafux minn inti. U għamilna bieċa ta' Vox Pop zaħir. Bis-serja da? Ija, mela, bizzop jo. Għadda bil phone. Kif jgħatina tajab, xun ġer sajab? Tajba, thank you. Xilla bombok. Ejja, aħna ġejna l-lum sal-belt. Ħanaraw jekk in-nies jafu di Marija Borġ minn iż-zuppi. Ħanaraw. Xiraq ma nsibux la Malti issa. Di taf minni? Le. Għandha xi feature speċjali? Mneħera hawn. Xandu? Kbiru. Kbiru. Nerdiju tal-għadi. Nerdijata taħseb. Bunnuċċoli. Bunnuċċoli taħħielek. Għanda nuċċoli kbir ħafna. Kbir iż-żejjed, Wow. Ġara. Nasib di fuq 6 size għanda, mux fuq. Nistax għasik xiex mistoqsijiet. Tiġder fuq il-program taħna. Bajtu bacon. Smajna bina, smajt bina? Le? Tajjeb, edukattiv. Program edukattiv ħafna fuq l-ikel. Features għanda partikolari naħseb. Għandu daqxej mniħer. Daqxej. Daqxej kbir. Mux taħseb fuq xoħala. Broadway naħseb fuq xi musical u. Estra? Inti x'taħseb? Idejat. Nadda faċċomnija. Nadda. Il-qaħba tajma ta' tajma di. ċinu xoħla? Tajma di. Stripper. Stripper? X'taħseb huwa l-feature l-iktar li rappresenta dar ritratt? L-mniħer. U dik kieku kellek. Toħroġ tmur tara film magħha. Naħseb xi square and she's fun loving, yes. Kemm taħseb għandha levels? Xej. Xejju. U kemm taħseb għandha levels? Nasib li għandaw Nasib għanda 8 ta' najlek jen. U dar kelb tagħha. Il-lus jabad. U kemm taħseb għandha żmien? 54. U ġiex taħdem? Fattiga. Fattiga x'naddaf. Mxloki. Il-loki, tu taħseb. Kieku kellek tiftaħ bot xi ħaġa, x'bot tuża tiftaħ b'mnieħra li żjed. Jien naf xi bot pereżempju Piżelli pereżempju. Piżelli jaġbuk, inti Piżelli. Jiena tsalsetni ħu kieku. Alright? Kemm għalkom żmien l-għanet? 15. Illa, le, tlaqna lem. U dik kieku kellkom toħorġu dejt magħha. Efem għal-teddi ura rajt jena għala le. Jilleta. Ma tmurx? Għala, tidher fija sija baż, le? Lustrat ċajta. Toħroġ magħha dejt. Versace. Le, tara għaxej. Għu tidher fija sija baż dejt. Taħseb? Le, mhux taħseb tagħmel xogħol. Din naħseb seftura u hekk toqgħod taħsel u. Seftura. U tkun tajba taħseb biex naddaf. Naħseb tajba għala naħseb. Kieku kellek tiftaħ bot xi ħaġa, bot xiex tiftaħ b'mnieħra. Jew botta dabek, jew xi botta konserva naħseb. Bot baked beans. Kiet kemm jitlu baked beans taħseb ġo nostri? Naħseb jitlu erba' bottijiet naħseb. Erba' samba ta' għakab sa naħseb. X'taħseb u ġola? Naħan nifoka naqra. Xi teacher naħseb. Mhux taħseb tgħallem. Naħseb low level. Taljat naddaf lek il-pajpijiet. Aqwa ma. U hemm orlem sfuna jgħid. Tajba, le? Kemm mhux bidni.
Ma tajba, feature tajja, bla feature hello. Oġobni ħafna. Spot on kienu, le? Spot on, prosot. Love it. Taf, ma ta' għamilna naqa riċerka għalunna ħafna li jomma kem tektka, aktar minnek. Iwa. Iwa, it's ready, kem pep sigaretti kull jum omma ka? Madonna, pep, kważi ġiġ pakketti, sa' kull jum ħanajlek. Ċensina. Għala xtamil qalbi. Għaxaba Madonna ċens. Tal-blejze gabibo ċensina. Belħet lalla. Belħitu lalla. Vera heavy miskina, vera għadda hekk miskina. Xalla bibżobba dik. 100%. Imma vera hekk. Dikna għalli kolla s-sigarettu ta' sajt li trid. Eżatt. Għallunna. Da i għalet il-na ummuk. Li jinti ma tħobx l-irkotta u l-ħaruf. Eżatt. L-ewwel waħda bullshit. Ġiġifieri. Iż-żabab ma tħobx l-irkotta di, naħseb. Le, vera d-dina l-irkotta. Ħlif tal-kannoli għax kon sweetened. Leżat. U tar-ras. U tar-ras. Tar-ras importanti. Tajb. Kem għed xamalla di. Ras. L-irkotta tar-ras, ostja. Ras. U darba għaltina storja li jinti meta kon zera kon demel u għattajt l-uniformi tal-iskola. Iwa. X'għamilt? Għattajta, marriċu mill-iskola u bat għattajta. Taf xeba kont intiki, kont inħollu. Kif għadibatni bl-uniformi? Kon nibatek jiena bil-pijama zala bibżobbi kont nibadbek fuq il-van u kont ta' għannek u dim skola siħa. Kont inti ħafna kedet il-mami biex umur l-iskola. Mat pejib. Ma nafx kif ma qabdix tixrob najlek id-dritt, ħanajlek. U xaħat minnkom għalunna storja u koll li inti li darba inti ħat l-ommok id-dog park u ħratlek fej il-karozza u kilu l-kelb. Ejwa. Sawa, xolok. Xola. Thank you tal-info, napprezza mens. ċensina minnaw, talat li għaw u verx naħxie għassa. Mish vera ċens. Mish vera ċens. Tem għadek ikoll il-ħara tal-klip. Mux inti le l-klip, klip jiru ħara tina. Ġaħ ġifiri krat malar. Għabba dal-ħara. U fej? Għari. Ek. Malar. Aw. Dikka taqtolni minn. Vera kien, vera, to be fair, kiku marret taħra issa, vera bomba Ejtu kat liter, U l-mara tmur jogging miskina. Vera solido. Għalix għal-fejn. Għajdila tiġri minn ximkien Għandek jor. l-ura li l-karazza, għammi kalla kelba fida, ovvjament, u l-ħra mandunaċ, kif mandunaċ, kienet taf, għallu taħħajet, Għadver intom ma tbartuħx fil-du, intom. Ismani, jiena, kull ma nġbor il-ħara tal-klip tijie, orrajt, mux tommi. Tiġbru ommok, meħġa għalfejn tiġbru jid. Issa dikajt lila. Għadu tiġbru ħara. ċens. Taf xmulta taqla ċens. Taħlax barra. Taqla l-multa jek jaħrak il-kelb u ma jiġbru, jaħseb warint. ċens. U dajra kif kien ħara? Le, kien pjuttost format. Għanna storja. Allora, għandek skuza. Jiena impressionanti kif għanna storja fuq l-ħara. Maħx iż-zoppa. Ħajja ħara, man. Għandkom familja, bro. Vera, ġifiri out of this world. Darba qabad l-ħara, barra d-dar tal-boyfriend, inti. Ejwa. X'għamilt? Mela, dak kien l-ewwel boyfriend tiegħi, right? It-tork? Le, l-ewwel boyfriend tiegħi. L-ewwel dik kellha xi 12. Fuck you, kelli 17. Le, 19 kelli għax kont ġibt il-liċenzja. Bullshit. U kont qed nwasslu lura d-dar. U dak iż-żmien kont nuża l-karazza tammi, ma kellix karazza jien. Dik kellha xi Peugeot 206 jew xi żobb kien. U kellha problema bir-radiator. U wassaltu il-mosta. U tfejt il-karazza tajtu kiss jew xi żobb kont qed baj. U x'ħin xielta. Nara l-gauge termostat jagħmel fuq l-aħmar l-istongu taf kif bil-nkwiet u hekk qabditni barma. Taħnet lek il-karozza ġifieri. U saħnet il-karozza, mhux iż-żobb ħanaqbad nagħmel, ċempilt il-ġon qed lus ma nitista' pliżet niżel fl-xkun ilma ħabba l-karozza hekk u hekk għalija mela. U sadat tant qed nipprova nissapojt hekk ma stajtx. U ftaħt il-biba u mill mamlet il-mami, ġifier mhix ħanqod niġġudika. Minti, all right, imma ommok kienet fid-dog park. Inti kont dej id-dar tal-boyfriend. Jien kont dej il-mitħna ta' ċikku fenek. Dej id-dar tal-boyfriend. Ma stajx Iwa ma naflax nisfel. Namel allaw. Un bad liħor, nizalu zabni b'saqajja għanna fil-ħara.
Dak fetish żgur, għandek storja fuq l-ħara għattilna. Ija. X'inhi l-istorja? Darba kontet naħħġ il-klib, da żmien kelli tnejn biss, il-Vivi u l-Blu, il-Live u l-Blu. U kontet nipassi ġeb sama bijom u dak il-ħin kontet naljena, kontet nħares li il-binja u l-fej kontet nħares, u kien hemm waħda barranija warajja, mhux minn fejn kienet. Jien m'għandunajx li ħadd minnhom għamel kokod, nisallum ma nafx mejn. M'għandunajx u kont ħanibqa' miexja. U nisma' tgħidli sorry, your dog pooped. All right, I pick it up. Dak il-ħinet, kemm iż-żoppi bassa. Naqbad naqa' magħha. Illa, you want to keep it? Tell you want, take my dog's shit. Take it. You are so interested in my dog's shit. U jibqatek. Stja tajba, proset, Take my dog's shit. Bqajt ngħidilek. You're crazy. Take my dog's shit. Ħarja kbira kienet, Kienet imdaqsa. Jodi jindaħlu n-nies. Għal-Madonni, jena dejjem niġbru l-ħara tal-klib. Darba waħda xinsejt. Fis-sens sarrejt sewa għamlet qalt li, imma mhux tkun jisek il-dog shit police. Moħħok fin-nies. Taf kif? Probabbli tfalli kella jiġru wara sorma x'kella xi tnejn jew tlieta magħha jħamġu iktar minn klib tiegħi. I would believe so, 100%. Daqsommok? Daqsommok? Imma l-ħara huwa biodegradable. Ma jdum, tilħaq tilbsu sa' kemm Vera ma jdum, x'men jiġi abjat u jirdi. Għad toħroġ barra mit-triq. Taf kemm nirfes ħara jiena xi ma nħarx fejn miexi. Hemm ħafna, ma tistax tmur jogging fuq il-babankin, għandna problema Malta. Imma dak fis-sens jiena għasem minn għamlu. Għanna problema Malta. Jiena meta nħoġ il-klip u jaħraw ġili ninsa nħu l-borza miegħi. Għax jiena l-kelba għandha x'ismu għandha pouch. Għalli l-borza ġili jispiċċa u ninsa nittopja tipo u nispiċċem u nara ħarja daqsalla u m'għandix biex niġbor u nara. Neighbor, il-qassis, pulizija, jeni għatem bxej. Nibda nħares mal-art, ġili jkoll bżon niġbor xi borza li hemm mal-art, ġifieri u mhux u tantu jena ħata kett, no problem naqbdu hekk, mhux problema. All right, Breen. I don't care. I wouldn't care. Stidinna l-likel. I wouldn't care. Dak hors d'oeuvres jiġu. Ikollu xina aħara taħt id-diffrek. Pal mechanics. Jgħamlu ġurnata jissaw il-karozzi kollom xismu just ħara biss ikolli. Ħara jelbu suġġett light. Why was it not 6 million Jews? Why was it not 6 million Jews? ħafif, mandu mux plis fuqa. Because it wasn't. Kienet 271,000. It was not 6 million. Okay, all right, zom, mela. Konta fil-li textbooks li nitalmu l-ħistri minnu kienu miktubin, mux miktubin, published minn Mr. Ghislaine Maxwell. Taf minn imi Ghislaine Maxwell? Il-partner ta' Jeffrey Epstein. Vera? Mela. Maxwell Publishing. Inti posta bodu minn Jena mux ħan Taf minn kien Robert Maxwell? He was a Mossad agent. Yes. And he published everything? Not everything, a lot of it. They blew it out of proportion. Eżatti. F'kull sens. Per eżempju, għalfejn nafu fuq iż-żob ta' 6 million Jews, ma nafux fuq 10 million Christians li mietu fil-Bolshevik genocide. U raset oħra li mietu waqt l-Holocaust ukoll. Eżatti, the Armenians. Rumeni. Tifhemni għad iż-żob għandhom spinta l-Jews. Marketing. Żob ta' bil-Jews people. Anzi, naħseb li. Smari ta' tajt fax il-ġuż naqżejda ma naħsibx jena. Tinsik daw jikkontrollaw kollox, ja? Mela, ħanejdulkom, jiena I am of sound mind and body and I am not planning to unalive myself. Biex nkunu nafu. La jettejdu. La xheviness, atturi li jinti les biex taħxie għax għandek iċċippa tajdejk, għalli jina les biex I unalive you, I will unalive you tonight. Jena kol minn ħanejt, Mex li mux jgħat nejda, pero if 6 million Jews' lives mattered, they shouldn't have called it a Holocaust. Holocaust? Taħseb li għanna niftħu concentration camps għal-LGBTIQ? Għax what's good for the Jews is good for the genders? For the goose and the gander. Uj, ma dak għazzafar, dika stretchu. Concentration camps għur għal-nis bl-ADHD.
Tom. Dik ċajta, bro. U dak il-libator li kellu ADHD. On the Li fesem blow, eh. il-zobt ADHD li kellu ma kellux għad-dinja ma kienx jgħamil. Goose and the Gandhet, tajja. Iddi dejquk, ħafna jdejquk, in-nies tal-Pepe minn jgħawġ bil-Inglis. Le, ma jdiqunix. Imma tipo jek ħankalmek bil-Malti, nishtiqek titkellimni l-ura bil-Malti. U nejka bil-Malti u bil-Inglis tkellmu. Xiex, waqt nejka? Vera, Mux skont. Bravo, mistoqsija tajba. Mux skont. Ilaw daħlu l-fsormi. Dikom mi. Ma tisma l-ombok. Ġili battom il-ġenituri u għammok. Il-mammi darba qabdet li. Fej, kif? Spiega li Kienet kollox. daħlet fuqi. Fil-sens, mux fil-bedroom, ma kienet ġitandi ġdi kanta ċavetta u li konta d-dajja. Ok. Balla storbi u ek? Jira vociferous lover? Yes. Vera balla jgħatek? Kem mizzejda, kem noffendi kostja kiku. Jasti xiddu, jina b'kollox kem nista jkun kollox skietek. Għalla ħares xaħat jarani, vera nid-dejja, u intu għottajja tu għek le. Min jaf kem tkun sabietu nejka mek. Jena? Jena ma nċaqlax sirt. Jena għabel kont vera. Minn duti ġifiri. Dejjem, bil-fors, ma nistax minna, nisa għu zbira, unfortunately. Għanejlek, għax id-dibdejta jgħat Max, ma kiku jkun fuqa. Laffariet ekk. Il-liva, tajba ħafna. Għasana ċej, was a good one, għal darba spoon. Għandhom raġun. Kemmilna, 3 snin. Għalax wahda tajba ħafna l-spoon. Proset, tajba ma rajtix ġej, jasti. Iġverinti you're fine, Mr. Kelmok bl-Inglis, mux vera jdej. Mela. Nejka bil-Malti naqstra, mbata, ma nafx. Jina. It's not sexy as a language. U għet, tista tkun sexy ju. Jela qalbi. Għandaħlu l-ek tal-koko. Le, inti isek il-warda. U jiena id-demel. Ejla uħan nikber ġo fik. Toqot, le? Ma tasibx li toqot. Tastel ta' fommiri ħed fakkar. Le, it is weird a bit, vera. Bima, inti ċin meta hunek għat titkellem bl-Inglis? Għax għandek accent vera, lovely. Come here, let me fuck you. Il-xejbin għastijax laqlaw l miskin għasta kemmi tajba. Tajjeb, ma nglux skip, nibqa sejrin. L-namballa points, għana wiz points, l-ġemata għaddej. Inti tħobb ħafna l-klip. Tlet rescues minn shelters differenti, etc. U jiklu r-ribaj u inti toqgħod terdaw. Inki kun hemm bżonn. Jiġifieri tihom mal. Taw tiklu l-laħam. Ħanejlek, jiena nażel li l-klip nagħmilhom id-dinja tiegħi u nittrattahom vera sew. Tippreferi tagħti lilhom ċaħħat lilek innifsek u tajn lilhom. Eżatti, any true dog parenthood. Le, l-bajt, jiena true dog parent, qatt ma tajt ribaj jiena bqajt Clearly. bil-kibel. Clearly. Agreed, għawek il-klip tiegħi kbar, Clearly. Ija, u inti ħjad Dejt il-Max ġadillik jel. Le, ma affarijiet hekk. Anka l-kibel jikollu. Ma it's genuinely, I don't think it's good. Ta' toqta tijom il-ribaj zozom. Għalfej, le, esma. Taxxilom il-flora. Minx taħseb li huma mawli l-kibila. Le, eżab, l-imbarazz, le. Tijulu roħ, zgur għarrajt. Le, eżab, roħ, jar, 100%. U t-sajjarulom inti Kienu ribaj. sajjarulom, ma użu mux dejjem intjom ribaj, rajt ma dejjem intjom toppers. Per eżempju, l-lum ħadu kapuljet tal-majjal, bil-karrotti, le, bil-pizelli u bil-coin. Sajjartu l-omek. Eżatti, u dak jħtuħ fuq il-kibil. Kjamu man fizdinti, jaqad bis taħħula li kelmeta. Imma r-raġel problema sellu. Raġel problema sellu. Imma r-raġel għandu paridejn jista' jsajjaru jekk irid. Tajba Mario, taġobni. Imma jena għalfejn għadni marreċ għana ġiet il-klip irrid. U xinu il-dog breed favorit tijak? M'għandix favorit kollha nħobbhom. Mela, aħna neġdem dog breeds ġodda. Għandek l-inqas u għalfej ċiwawa. Le, nħobbhom ċiwawa zukoll. Għar klip. Aħna neġna dog breeds ġodda. U titaħseb jara minn taf you can mate jek tamel
jekk tagħmel poodle. Ma dal-mejx. Ma dal-mejx jiġi punation. Labrador. Labradoodle. Hemm ħafna minnhom da. Maltese u poodle. U aħna ħriġna b'affarijiet ġifieri mħaltin ma' ċertu. Maltipu, jgħidulhom. Hemm ħafna. Maltipu. Ħriġna idejat, mela. Nibda jena naħseb. Mela, aħna nibdew pereżempju, nabdu Fox Terrier sewwa, imħallat marbi. Fox Terrierist. Naddottaħ! Tiħdu għandek. Bombi b'kollox. Kollax, iġibu. Fox Terrierist taħdem ġifiri. Bomba, very good. Doberman imħallat ma' Bastian Chantar. Bastian Chantar. Doberman. Bodybuilder. Ma kem ġi fucking amen, nostja. Tajba spoon kem ġi fucking Ija. Tajjeb, id-driħdu ta' Oġobni. Hello, Bastian. Hello. Nice guy. Hello. Jadju kol. Jider jisu jħobb il-belly rubs. Labrador ippastardjat ma' nudista. Nudista. Blabrador. Blabrador. Tajb. Labrador tal-Pink October. Dak għanda skrotu mem wara. Bajda wahda. Xamil dila spoon. Others jisa. Valle, ma kif ġibta ħażin spoon di madonna. Memx ta'melu. Beagle ippastarjat ma' iswed. Illegal. Il-libba spoon jek minn ħażin, madonna. Madonna, stajta mill-ludingi dej jew xi ħaġa. Ħan enfasizzaw li illegali ta' mhux ġast wieħed iswed jaħasra. Ma netjat. Tieħdu dak id-dar. Ċej. Tana missieru żgur ma ssiblux. Eżatt. Bulldog ippastardjat ma' Joseph Portelli. Bulldozer. Jifqalalla da. Nħalliħ fil-bit ma dalu ġewa. Ftemna. Waqqaw il-bjal-ħajt inkwetax. Agreed. Great Dane imħallat ma' nazjonalist. Great Dane. Joqot, le? Great Dane. Joqot. Dan ommi tiħdu. Dan ommi tiħdu. L-lallu kem tħobbu. Ommok mux belli rabs ta' mill-lul da. Kem tħobbu. Kisi on the willy. Il-pupu. Il-pupu? Vera good looking guy, ġifiri. ħaġi, you don't need to be good looking. You need to be... Ma insomma ta' Couldn't be a criteria, ma tiż. Insomma, tiż a bittu. Din għalik ċensina. Dil-Korea version kienet. ħadaħlu? Le? Għal-ġolbitħa. Għal-ġolbitħa u koll. Li mis ħanabdu? Husky ippastardjat ma' Paul Walker. Husky djatura. Kemmi tajba. Kemmi tajba diċċajta prosek ċajta. Di vera kienet, vera ċajta tajba. Vera ċajta heavy. Taf xin isabiħa li memħat ħajqret fuqa għax mux Malti. Dik li zbaħ. Agreed, ma jistax ifittxna. Id-daħlu da miskin? Bakem. Id-daħlu miskin. Id-daħlu. Undawwieħ. Undawwieħ, proset. Mela, koli ippastardjat ma' Mex. Koliesterol. Ma kem ġibtu daqsalla. Ndaħlek ma no ribaj for you. No ribaj for me, xej. Insomni light diet, kibel bis. Trid biħ kilwa biex t-tema. Diet kibel. Tajba. Ciao. Wahdu? Le, pastardjat ma' ċiniż. Ciao ċin? Ċing ċong ċaw. Ma kem ġitalla. Dak mux ciao, ma u whatever, joqgħod tajba. Ċing ċong ċaw. Lallu kemm ma jestu. Ċing ċong ċaw, tajba dalu. Daħlu Li taħħaġa razzista li għat daħu dal-program. Ċing ċaw. Għajja, daħħos li kull program, Agreed, wadda, it's fine.
Ingerger. Komment biss. Tija. Yorki pastardjat ma' membru parlamentari. Porky. Għalġol bitħata. Stajt imqarġib il-roz jena u spoon. Spoon. ġara lek Max. It's fine, Much it's fine, box. it's fine, it's alright. Dak li tkrejm biex daħlu fil-bitħa. It's fine, it's fine. Dana jikollok għalla ċanki xismu l-madu. Li mis l-axar wieħed, lesta? Rottweiler ma' Joseph Muscat. Rottweiler. Endaħlu. Perfetta għadet, ostja. Perfetta għadet. Daħlu l-Rottweiler? Il-Rottweiler endaħlu. Aħna. Għamilna pick-up lines. Tiddina jek jaħdmu xew le. Ok. Għal provaw fuqek. Inti għaw Kurt Cobain. Għax fqajt li moħi. Taħdem jew le? 8 on 10. 8 on 10. Inti joġbuk is-Sirjani għax les biex niksirlek wiċċek. 8 on 10. 8.5 on 10. Marija. Et fakkarni f'Charlie Kirk. Għax mejed biex imbatta l-balla f'gerzumtek. 9 on 10. Inti għaw pakket Capri Sun għax irden taqbek bl-istron ixroblok il-ġus. 9 on 10. Għal-kuriozità, inti tħobbhom l-annimali? Iva. Minn għalfejn ma tiġix tmelles dal-ħanżir zobbi. Tajba. Tajba, taħseb taħdem vera. 9.5. Inti kattolika għax irrid norbtok ma' kolonna, insawtek bil-frosta u ma tqumx minna qabel 3 ijiem. 9.5. Ostja, inti jedha tfakkarni f'kikra te. Għax tidher sħuna u daqqa timbil il-biskuttin ġo fik. 8.5. Naqaf jakka. Inti dik tat-salset Malti, ju? Għaddoqtu l-arbi l-istess imma bla casing. 9. Għal-istegum tħobba l-Kit Kat. Iva. Tajjeb, għax lejla ħanaqsmek ferba bitċiet. 9. Tismaħħom jgħidu li mis-suba tiħulit. Iva. Jien mis-suba antik il-pont. Grazzi ħajċa, grazzi manaj l-sponsors, aħna grazzi kbira lil-Xakka Grill, guys, ikolkom għabtidna ekla laħam d-boss, morru Xakka Grill għandhom San Ġiljan, ġifiri paċi, ġifiri kif ukoll il-belt, very fresh cuts of meat, very good shit, għandhom kollox ġifiri, ma speciality, it's the meat, full on. Grazzi l-onlineintimates.com, itlu ġol website, ikolkom ħafna affarijiet, ikolkom għabtidna sexual fun times at home. U jew whatever itlu hemm imma m'għandhomx dawk l-affarijiet biss, għandhom ukoll affarijiet bħal incense, lingerie, għandhom ħafna affarijiet sbieħ. Itlu onlineintimates.com biex taraw x'għandhom mhux m'għandhomx. Grazzi l Gozo Creations, il-Leron, kull tip ta' signage li għandkom bżonn sa' billboards, ġifieri, anki sa' biċċa business cards, għamlulna il-logo qoddim, stickers fuq wara dejjem jinuna fil-live shows, grazzi kbira, gozocreations.com. The Rising Phoenix Martial Arts Academy u Leia Labs li huma l-proġetti tal-Spooner u tal-Mara tiegħu. Rising Phoenix Martial Arts Academy għal karate, essentially, daga titgħallem sa l-eżamijiet u kollox, le? Yes. Full on properly, ġifieri black belt full on. Il-patriarchy. Eżatt, li tiġiet il-patriarchy morru waħda san The Rising Phoenix Martial Arts Academy u Leia Labs għandkom żewġ tip ta' xogħol 3D printing, bit whatever it is, kelmu l-Spooner u jaqdikom. Guys, tinsewx ukoll follow jawna please, ġifieri jekk taraw fuq YouTube, bit where it is, afsu subscribe, absu dik il-lostja ampina li jkollkom il-notifications dejjem. Grazzi kbir għal-patruni, patreon.com, jekk qed taraw YouTube, Patreon hemm l-istess episode imma plus extra content. Dejjem ikun hemm dik jisu nofsija żejda fuq Patreon, ġifieri minn Patreon għandu dik il-ħaġa żejda, grazzi kbira, thank you kbira lil patruni. U llum ġijajna seħibna
biex jieħu ritratti għax Matthew Rafforis ta' zobbu kbir, ma ġiex jgħin għallum u ġieħor b'zobbu kbir. Fakarni il-handle tijak? Kels kamera, grazzi kbira li l-ek ġejtu għadilna ritratti. Tfaxħa fuq Matthew, tal-li ma ġiex minn fejt tejdu. Tajb li tortana ma ġiex. Tort tijaw, tort tijaw, mux tana tijaw. Idkom id tamlu bħal nisa. Sata, għedin tattu t-torta z-zob. Xux differenza tagħmel meta kien il-tort? Toħroġna isna marreduħx, jew xaħġa. Le, ma setax. Jew nikkanċella l-aħħar minuta meta inti metlu. Ma ġiex. Għaxix ma tax differenza. Għax fox kem għandek. Ma ġiex. Illum ġida minn floku miskin. Grazzi. Thank you Mike tal-li ġejt ċempilnilu l-axħar literalment sija. Grazzi. Għax l-axħar sija għandu najna li Max ma qalx il-met. Grazzi, imma jiena problem solver u ġibtu għaw. Problem solver Mike għax ġi. Iva, imma jiena krejajt il-sistema biex Inti krejajt il-problema. Imma solvejta jiena x'jiena għetlek ċempel il-Mike. Allora, I am the creator, I am the destroyer, I am God. Jak xej solvejta jien, solvija Mike. Nistaw nagħuħ dal-program xi darba. Nistaw nagħuħ. 22816. Grazzi kbira l-Marija però ħadd pjaċir li ġejt. ħafna, this was a blast. It was a good one. You're very game, vera ġifiri, vera. ħafna nħobb, dannej klas LTA. Jalla tkun dejjem hekk ix-xogħol. U jien qed tilaqbel u ħanejdu hawnhekk public call din jisa kienet forsi naqata mini audition. Ekku. Għax għandna bżonn mara fuq ix-show. Nibdew narawna iktar, hopefully nibdew narawna iktar. Żomm, le, taqbax le, għax aħna l-patriarki. Aħna niddeċiedu, mhux li tajti, ġifieri le, ħanaraw ħajaddu board. L-irġiel L-irġiel ħajdeċidu jekk ikun xaw marra voluta. Ara kemm aħna patriarki. Da sekk kollox. Tal-li qed nippruvaw. Kieku kellha tiġi jekk titħajjar terġa' tiġi jew taħdem magħna b'xi mod. kollha. All good, you'll do it. Issa naraw, proset. Plug yourself, first jaraw kien nies. Yo, you don't give a shit if people see you or not. You do give a shit, le? Il-handle tal-Instagram. Marija B_RG. Marija B, flok low, Eżatti. Marija Borġ, guys, for Marija għandek xi final remarks tajt you whatever. Zaffax kemanku. Oh, very good, very fitting immense. Mela laħwa, niltaqgħu aħna ġimgħa oħra għal episode ieħor Bite Bacon, grazzi kbira lil patruni dejjem jagħtu s-sosten tagħhom. Ifollow jana kull imkien @bitebacon.com, YouTube, Spotify, kull imkien però grazzi lil Marija Borġ!